tkeċċejt minn tliet iskejjel u r-raba skola kelli nirrepeti qatt ma immaġinajt li xi darba ħankun pożizzjoni fejn qiegħed illum dal-kumpanijiet dejjem bil-ħwieġ imqattajn. U kont imurant is-soru, sakemm inti għal-qalzi tiegħu l-bejżeru tħituli, kellha kwari kont naqbdil għall-ħut u nitfaħħom ġo l-qasrija. Jiena kont il-persuna li muniġġiet mal-buli. What did you get out of that? L-ewwel PV Pens li daħlu Malta kont ġibthom jiena. Sfortunatament jaf ikun hemm nies li jkunu tajbin għal ċertu żmien miegħek. Kellek taf da ngdimt? Mela, għara tlaqna l-lum għana poddata oħra jien fl-imkien ma' Mark Bajada. Mark Bajada huwa imprenditur, pero huwa persona biografija interessanti ħafna, bħali xi impulsiv, xi avventurus. Naħseb kellu traġett pjuttost partikolari jien meta wieħed iqis it-tfulija tiegħu u l-ħafna disgwiti li kien jidħol ma' sistema edukattiva u llum il-ġurnata insomma kif ħares lejha l-ħajja. Nwedkom podcast interessanti ħafna ħajdħol fil-psikoloġija, fil-meditazzjoni, kif wieħed iġġestixxi ħajtu biex immassimizza l-potenzjal tiegħu. Isma' qabel ma nibda. Grazzi Patreon, zu. Grazzi Patreon se tajt. Patreon.com/John Malli jekk tixtiequ tkunu parti mill-komunità llum hawn ġabra ġmiela ta' patruni hawnhekk l-istudio vera buzz meta jkun hawn daqshekk nies u daqshekk entużjażmu għall-proġett, insomma hija xi ħaġa li tqawwi ħafna qalbi. Nirringrazzja wkoll lill-sponsors tagħna, sintendi li mingħajrkom ukoll dan ma jkunx possibbli, grazzi l-Browns, lill-ISS, il-bibtaq tal-Maple, l-Alberta, Garmin, Wellbees.mt, jisma bil-ħaq. Bibtaq tal-Wellbees qed jagħmlu xi ħaġa vera faqa u cool li huma daw il-hampers li inti tista' tordna. Fil-fatt isma' nitfgħu link għall-PDF hemmhekk tista' taraw daw il-hampers, daw il-platters li tista' tordna l-uffiċċju għal waqt il-party. Vera kunċett faqa, il-kwalità hija vera tajba u għal daqstant insomma ħolqa fil-kummenti biex tniżlu il-PDF u minn hemmhekk insomma tkun tistgħu tagħmlu l-ordnijiet tagħkom. Grazzi wkoll il Derek Meets 9966425 huwa n-numru ta' dak il-ġgant ħabib tiegħi, kif ukoll il-Business Labs u għall-post minn fejn aħna noperaw u l-bib tagħna tal-Grotto Tavern li minn hawnhekk inselli ħafna lihom. Naf li ġata imma patreon.com/John Mallija huwa l-iktar sit importanti fl-istorja tal-importanza infisa. Narakom fuq naħa l-oħra, jien u Mark Bajada. Kif aħna? Mhux ħażin, grazzi. Mela isma' qalbi ma jafekx. Tista' tina naqra sommarju ta' minn għandi quddiem illum. Mela jiena jisimni Mark Bajada, għandi 54 sena. Nħoss nista' ngħid li jiena persuna sempliċi, m'hemmx komplikazzjonijiet fin-negozju, attiv ħafna fin-negozju, però għandha ħafna wkoll delizzji li jżommuni għaddej fil-passatempi tiegħi. Mela, meta tgħid in-negozju attiv fin-negozju, tista' tina naqra spjega ta' xi tfisser dik is-sentenza. Mela, jiena chairman tal-grupp Bajada Alliance Group, li fih dana 23 kumpanija, nimirħu f'setturi differenti fejn għandek il-kura tal-anzjani, fejn għandek ir-robotika, l-intelligenza artifiċjali, l-manufattura, u kif ukoll l-enerġija. Fil-fatt naħseb il-biċċa kbira tal-poplu jafek bil-Bajada New Energy. Naħseb dik hija l-iktar ħaġa li tirreżona mal-pubbliku ġenerali. Biex nifhmu naqra. Għaxoret, ma tajtna li inti attiv ħafna fin-negozju, naf li inti għandek interessi oħrajn li ħan esploraw ukoll. Tista' tina naqra spjega konċiża kemm biex nifhmu il-ġurnata tiegħek kif titqassam. Mela, jiena persuna strutturat ħafna. Ġifieri l-ġurnata tiegħi nħobb nippjana, ġifieri mill-filgħodu nibda filgħodu kmieni. Tipikament nagħmel xi ftit eżerċizzju jew mur il-ġim jew niġri xi ġirja. U mbagħad shower, breakfast and off we go. U nibda bil-meetings. Ikolli ħafna meetings kemm in person kif ukoll online, għax ovvjament ix-xogħol tiegħi jirrikjedi ħafna drabi meetings. Il-meetings ikunu osra,
Tipikament niddejjaq nagħmel meetings twal, konċis ħafna, nipprova nqassam il-ħin kemm jista' jkun bl-aħjar mod għax ovvjament il-ġurnata ttir. Ninsa ħafna drabi niekol għalkemm m'iniex xi wieħed irqiq. Però naħseb nibda kmieni u ħafna mid-drabi nispiċċa tard ukoll. Niġi nasal id-dar u mbagħad niekol u nibda nara l-emails u nibda nara l-WhatsApp messages. Il-ġurnata tqassama ċevent 23 negozju, jew 23 kumpanija volli daw industriji differenti li jirrikjedu għarfien differenti. Kif tqassama l-ġurnata tajt isma' llum ħanaqbad fuq ir-robotika u ħanagħmel ġurnata nsus wara problemi li għandhom xaqsmu mar-robotika. Ikolli ġranet li jkunu ovvjament iffokati, pereżempju finance, ħafna minnhom jew proġetti jew affarijiet oħra. Però ħafna mid-drabi għandi nies li jieħdu ssieb. Ovvjament il-grupp tagħna huwa magħmul minn żewġ CEOs u hemm 9 GMs li jaqgħu taħthom. So ħafna minn biex ngħidlek mill-attivitajiet li huma operational jien ma nidħolx fihom. So dak ta' kuljum ma nidħolx fih. Jiena nidħol fejn ovvjament ikun hemm bżonn nidħol biex nagħtu ċertu deċiżjonijiet jew ċertu ħsibijiet jew parir li nemmnu li huma bżonn jużi. Mela, għatli li inti strutturat, ma konx dejjem strutturat. Inti bħala tifel kont pjuttost tirribella kontra l-istrutturi. Tista' li naqra kif kienet l-esperjenza tiegħek ta' tfulija tiegħek? Ifimni jiena bħal ovvjament nies tal-età tiegħi aħna ma kenniex il-lussu li hawn illum. So dejjem kellna biex ngħidlek tikkiżjed batija, tajjeb, ma kienx hemm ċertu sense of entitlement, ma kienx hemm ċertu affarijiet li naħduhom per skontati, fordi li huma tagħna tittaħdem għall-affarijiet. Però meta jiena kont żgħir jiena oltre minn hekk kelli naqra problemi wkoll tiegħi fejn jiena kelli problema ta' attenzjoni. U kont imqareb, kont imqareb ħafna, anzi mhux imqareb. Meta tajt imqareb tista' tina naqra għax mela. Ovvjament jiena naf u jien ma nafx nirrexta, jiena naf kemm kont imqareb, tista' tina naqra spjega? Biss ngħid illi jiena f'sena waħda biddilt 3 iskejjel, 4 iskejjel u sena repetejta. Ġifieri naħseb illi jekk hawn rekord bħalu da toddhom. Ġifieri fl-istess sena tkeċċejt minn 3 iskejjel u r-raba' skola kelli nirrepetija. Ma x'kienu wassal? Fimni, il-fatt li nitkun imqareb ovvjament illum niklassifikaw u npoġġuha f'kaxxa u ngħidu l-ADHD u ngħidu tgħidilha li trid. Ma x'tib ta' nkwit kont tidħol fih? Bla ħsieb ta' ma kontx tifel kiesaħ, kont imqareb. Ġifieri ma naħsibhomx jien naf jekk ħa nagħmel xi ħaġa ma kontx noqgħod naħseb wara se jiġri li nemmen illum huma parti mill-ħajja tiegħi ta' ġifieri. Tista' tgħidilna fejn tkeċċejt minn waħda mill-iskejjel. U jien naf pereżempju waħda minnhom ma tantx kondom tagħmel xi xahar u nofs. Imma kien hemm wieħed li kien jitla fl-istess bass miegħi, forsi ma nsemmix ismu ma kellu problemi ta' saħħa mentali u niftakar dan arid jimur id-dar. U dan kien 5 snin ikbar minni, jien kont l-ewwel klassi u kien l-aħħar klassi. U ddeċidejt li neħdu d-dar jien. Battu ħadtu d-dar. Bil-inqas ħsieb, jiġifieri se ninqabdu f'maltempata naħseb waħda mill-iktar maltempati li kienet għamlet dik is-sena. U spiċċajna minnha biex wasalna minnha l-qormi sar raħa ġdid għax jiena kont noqgħod raħa ġdid. Spiċċajna minna xi 4 sigħat. Kważi ntlifna u ma konniex nafu fejn sejr x'in kont għandi tifel żgħir, 10 sena. U tista' timmaġina kif ġennint il-kulħadd, tiġvida ħadd ma sabna ma fi qegħdin, x'inqala, God knows what. Ovvjament kif tħalt lura, però kelli ġa elenk ta' affarijiet. Ma ħsibx li tkeċċejt għalhekk? Għalhekk tkeċċejt iwa, kienu affarijiet. Għax ħadd din id-deċiżjoni, this executive decision mingħajr ma konsultajt il-boards. Ma kienx waħda mid-deċiżjoni, kont inkun ħadd xi 30 oħra qabel ta' ġifieri. Inkun għamil xi 3 kapoljati oħra qabel. So, unfortunately, kienet frustranti l-esperjenza. Ija. Għax jiena ma kontx inħoss li nkun qed nagħmel ħażin. Jien ġo moħħi qed nagħmel xi ħaġa tajba. Ma kontx nemmen li qed nagħmel xi ħaġa ħażina, issa tgħidli jien naf kont nagħmel affarijiet jiena wkoll ta' mind you. Imma f'dal każ pereżempju kont tiġġieled pereżempju. Ejwa, niġġieled kuljum regolari.
ġed kuljum, anka sal-lum tadni, imma mhux ovvjament differenti. Mhux mod fiżiku llum Mhux mod il-ġurnata. fiżiku, le. Imma għandi tendenza nitbaqbaq naqra. Imma meta kont żgħir, ovvjament aħna jiena mir-raħa ġdid, twilidtu trabbejt ir-raħa ġdid. So, trabbejna nilagħbu fit-toroq, trabbejna nilagħbu bix-xej u nivvintaw il-praspar. Dik kienet il-logħob tagħna, nivvintaw il-praspar, jew fejn se nidħlu, jew fejn se naqbżu, jew fejn se mmorru, dak it-tip ta' logħob. U l-iskola nixtieqek nindaga daqsxejn. Peress li inti llum il-ġurnata imprenditur u isek inti tuħu deċiżjoni li mstruttura tieħu jew inti parti minn dak il-proċess deċiżjonali. Kif kienet ir-relazzjoni tiegħek mal-istruttura tal-iskola? Ara, ġib eżempju, kienu konna tellieqa jiena il-1, 2, 3 ma jasalx 3, it-tun kun ġat laqt. U jista' jkaċċini 7 darbiet għax muttu neġa' nitlaq. Iġviri it was in my nature, mingħajr ma rrid, iġviri bla ma nafu bla ma rrid, iġviri moħħi jekk jaħdem. Issa hawn min Kienu jgħidulek l-għalliema pereżempju? Xejn, tittikkumpatini, ma kellekx options, għax ma kontx nagħmilha b'raġunament, iġviri kien just nagħmilha, that's it. U llum naħseb li dak ġie transposed fil-mod kif nagħmel in-negozju, għal ir-riskju, l-element ta' riskju, l-element ta' ħanajdilha nuqqas ta' biża' ġejja minn hemm li inti bla ma trid tkun fearless. Issa jiena min jafni persuna kalma, però ġo fija I am fearless. Il-biża' tiegħi hija li ma nibżax. Dik hi. U l-għalliema minn kien jirdu biex jikkumpatuk. Xorta waħda jridu daw b'xi mod ikomplu l-ġurnata tagħhom li inti tkun b'xi mod kollaborattiv. X'kienu jgħidulek? Kienu jwissuk pereżempju li isma' fil-futur ħadbati tanti? Ovvjament. Ifhimni, kieku ma tkeċċejx minn tliet iskejjel, jiġifieri kien ikun hemm min ikollu l-paċenzja tispiċċa u kien ikun hemm oħra li jieħdu paċenzja. Imma niftakar mbagħad qisu u kienet storja ħelwa, illum mejjed, Fader Alfred. Niftakar dan għamel mossa kobra lija jiena ġifieri. Dak imbagħad għalija. Niftakar kont is-sena li repetejt, jien kont is-seminarju. So, spiċċajt l-aħħar xahar u ovvjament kelli nirrepeti l-klassi. U niftakar dan wara xi 3 xhur meta ħadd ma seta' jsib tarf tiegħi kien bagħad għalija. U qalli għandi biċċa xogħol għalik. Ħareġ kaxxa hekk ta' ċikkolatin niftakar kollha ċwievet għalli jiena rridek tiftaħ l-klassijiet kollha filgħodu. U jien ħarist tieħ, edda ħabat rasu. Bil-fors ħabat ras. Li ħajti ċwievet meta jiena nkam sakra nidħol ġol kamra. U naħseb illi isu dak il-moment ħassejt illi jien fdat. Ġifieri ma kont fdat qatt. Fimt mur lemma tmux miegħu u tattenta. U fil-fda da bil-dik kaxxa ta' ċwievet ħassejt li jiena fdat. U qed ngħidlek irnexxu li jibdilni, Tefali niftakar miegħi 2 min-nies, magħhom ħbib tiegħi sal-lum, Stefano Godfrey, 2 kienu tal-mużew u ġifieri daw konna ġifieri niftħu l-klassijiet fil-għodu. So, responsabilità. U kif inbdilt ġifieri? Fis-sens illi bdilt bil-mod il-mod ta' mhux ma kienx switch ta' ġieri. Imma dan imbagħad naħseb li baqa' jaħdem fuq jien. Għamiltlu problemi miskin ta' xorta. Vordi ma kienx ma ħellisiex. Imma naħseb illi. U meta konti tieħ il-problemi x'kien jgħidlek? Ara jiena kont inqassamhom. Vordi meta jien ma kien ikollu homework qatt. Ġifieri ma kontx immur bil-homework, jew kellha jridu jagħmlu li xi ħadd ma nagħmlux jien. Allura meta kont biex ngħidlek ma jkollix il-homework, kont inkun naf li m'għandix homework mor għand is-sur u kont inqassamhom kien hemm 3 dak iż-żmien, allura kont immur waħed għand wieħed għand ieħor biex ma jindunawx. U kont nisgliċċa kien ikolli 3 breaks imma wieħed fil-verità għax wieħed kont nagħmel. So kont ninnegozja b'dak il-mod. Għalfejn taħseb tawhom lilek daw iċ-ċwievet? Jien naħseb rid jurini li jien fdat. Rid jurini li jisma' you are someone, you are somebody that I can trust. Li qabel ma kellix ovvjament. Allura kien hemm dik isa tirribella, you know what I mean. U l-ġenituri sa frattant? Fimni l-ġenituri tiegħi l-istess, ġifieri tant kont ġifieri jiena mbagħad kont inkompli d-dar il-praspar ma kontx nieqaf, ġifieri nibqa' dej throughout the whole process. Naħseb illi ovvjament dejjem kienu jieħdu ħsiebi jaraw li nibqa' sħiħ biex ngħid hekk.
imma ġifieri dejjem jew punti jew punti hemm jew santras jew punti f'saqajja jew ġiliet jew ġejtaw jew kissirt ir-rota. Dejjem xi storja. Dejjem xi storja. U x'kienu jgħidulek imma? Fimni, naħseb ġew imjun ukoll. Ġifieri laqwa la dek ħaj, all right. Jew ma weġġajx ħafna. Bħala l-emozzjonijiet tiegħek, meta tħares lura li dak iż-żmien, tiftakrek kuntent, tiftakrek irrabjat, tiftakrek mdejjaq li ma tistax iġibha żewġ. Ara, imdejjaq qatt ma kont jiena. Forsi rrabjat iva kien ikolli rabja tas-sitwazzjoni taf kif illi jien naf, ma mhux imdejjaq mhux imdejjaq li qatt. Rabja? Rabja, għax inti s-sistema tibda tħossha qiegħda taħdem kontrik. Mentri inti tkun qed taħdem kontra s-sistema fil-verità. Ja taħdmu kontra xulxin, tħaddu f'konflitt. Ma jfissirx l-lum tal-lim ta' differenti, l-lum tal-lim li ħadd m'għandu r-raġun kollu jew it-tort kollu, l-lum għandek bilanċ. Taf kif? Imma dak iż-żmien inti u dejjem ngħid li daw kienu parti mill-proċess li inti tibni il-ħajja tiegħek, il-profil tiegħek, il-karattru tiegħek sansitra. Kien hemm xi mument li tħoss li ġibta żewġ ma' sistema edukattiva? Li at one point imbagħad, naħseb at one point imbagħad kien hemm turning point. Jiġifieri hekk meta mbagħad kelli su form 3, jekk form 2, form 3 mbagħad isek tibda ġabni f'posti, anpoġġi hekk. Meta ġabni f'posti min? Dan Fader Alfred. Da Fader baqa jaħdem, baqa jippersisti. Jiena konti ġifieri jara, jien naf praspur oħra. Dejjem bil-ħwieġ imqattajn jew il-blazer imqattaj jew qalzit imqattaj jew xi ħaġa. U kont imur is-soru, sakemm inti għal-qalzit jew il-blazer tħituli, kellha kwarju kont naqbdil għal-ħut pereżempju, u nitfaħħom ġo l-qasrija. Ġifieri dak it-tip braspar biss. Son. Kont kulħadd tista' xiex. Kont tmur għand is-soru. Biex tħit l-qalzijiet għax nkun ftaqtu ġifieri qudiem sawara, ġifieri. Sewa. U l-istorja kienet is-seminarju stess. Is-soru kienet eżatt, dak kien is-storja. Kienet it-tieni xugaman biex jien ovvjament inti għall-qalzijiet u tħit l-qalzijiet, sakemm bdiet mur tħit l-qalzijiet, noħorġ l-ħut mill-akwarjum. Naqbadhom bidejja, taġiex ma kienx hemm kopp. Għalfej. Ma jkollokx kwiet, f'moħħi jidir li għandi naqbad dik il-ħuta u naqbadha. Imma kont tagħmilha biex tuħu reazzjoni. Le, xejn affattu. Ma nurijiex il-ħuta ġol qasrija tkun. Ġast għalija hekk, batta u ħriġta. Għax il-kreattività ta' moħħok tajlek. Moħħi kolli. Min jaf dik il-ħuta kemm tkun tal-ġen. Le, batta, l-ewwel batta, u mbagħad ħriġta. Mbagħad irid tagħmel xi ħaġa biha lill-ħuta. Ma praspar hekk kien ikolli regolari, ġifieri, waħda ġi waħda. Daw żgħar. Kellek ħbieb? Iwa, kelli ħbieb. Ħbieb dejjem kelli, u kelli ħbieb close ħafna. Għalfej kienu ħbieb tiegħek taħseb? Fimni, jien naħseb kienu jieħdu pjaċir bil-praspar tiegħek, jiena kont indaħħaqhom mhu tal-praspar, mhux ovvja, fimtu nqgħod nirrakkuntalhom. Kontu klikkajk li tagħmlu l-praspar, jew inti kont il-perċimes? Jiena dejjem il-perċimes kont. Ma kienu jkunu klikka miegħi. Kien hemm xi punt fej qed li kien hemm di tranzizzjoni minn qed li isma' jiena kont li kont idħol fl-inkwiet, bad wasal form 2, form 3 u bdejt ninbidel. Però sa ma wasal dik il-fażi taħdek fejn kont aktar naf kongruenti mas-sistema. Kien hemm punt fejn kont tħares lejn tfal oħra u tajt għalfejn jiena differenti? Ma naħsibx li hu każ ta. Jiena anzi dik qatt ma milta. Ġifieri qatt ma ħassejt, la kont u laqas issa, ġifieri qatt ma ħassejt li hemm xi mod xi ħaġa tiddistingwina. Il-forsi li kont nagħmel jiena ma kienx jagħmlu ħadd ieħor, imma qatt ma kont tajt isma' jiena vera nixtieq li ma tgħaddilix minn moħħi laqbad il-gold fi xogħol. Iva, yes, dik iva. Dik kont nixtieq li ma nagħmilx dal-para. Wara għax wara jiddispjaċini mbagħad ngħid imma fimt ħażin. Imma ninsa mill-ewwel, nerġa' nagħmel oħra sija wara. U x'kont tikkonkludi? Mxejn. Status quo, ġifieri konkludi. It was me in that era, biex ngħid hekk. Ġifieri dak iż-żmien kont tagħmilha. U mbagħad forsi tajjeb miegħek is-sora tgħidlek x'għamil tawek Mark. Żgur widnejja kienet iġġebbi dieli toħroġ sitt purzieri, ma. U għal dak il-mument jiddispjaċik? Forsi le. Laqqas.
għax ma taħsibx fiha l-ħaġa, inti tagħmilha Kont impulsiv ħafna. yes, dak il-ħin għandek moħħna mek u ħanamilha. Ixini l-ħaġa. Ġivaj fil li għandi nagħmel xi ħaġa I would do it. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. X'tib ta' marka ħallit fuqek taħseb, tfulija f'kumbattiment kontinwu ma' sistema. Jien naħseb hija evoluzzjoni. Ġvirija hija parti mill-proċess. Jiena I am a very firm believer li ngħid li fil-ħajja everything happens for a reason. Ġifieri jiġri xi ħażin u tajjeb. Anzi dejjem nipprova nsib ir-raġuni tajba, anke jekk ma jkunx hemm. So dak il-proċess qisu huwa build-up għalija jien building blocks tajjeb illi kważi kieku ma għaddejtx minnhom u ma għamilx ċertu affarijiet li ma kienux forsi suppost kellhom isiru, naħseb li ma kontx nibda nifforma l-karattru lil għandi. U s-self-esteem tiegħek kif kien? Jiena qatt ma kelli self-esteem li tiegħi, għadni sal-lum. Ġifieri jekk issaqsini m'inhiex xi persuna se ngħidlek isma' jiena taf kif u jiena min qatt ma kelli. U dejjem irraġunajt l-isbaħ ħaġa li tkun umli. Ovvjament meta kont żgħar ma kontx nifhimha hekk. It was me how I was wired. U aħna ovvjament it-trobija tagħna meta konna żgħar ma kienx li bħal mullum ħafna tifħir. Ġifieri anzi taf kif. Kważi il-preġu kien fl-umiltana. Yes. Imma meta tajt li self-esteem tiegħek kien ma kienx daqshekk kbir u l-umiltà speċa hemm isu spektrum pjuttost wiesa sewwa. Meta tajt tista' ta' spjega ta' kif kont tinteraġix ma' self-esteem tiegħek u forsi kif kont iġib ruħek mad-dinja. Ħankun onest, jiena anke meta kont żgħar qatt ma tajt każ jaħseb ħadd fuqi. Sinċerament, għadni sal-lum ma jinteressani assolutament xejn. So għalija self-esteem hija miżura illi tapplika meta inti tara ħadd kif jarak. Illi fil-każ tiegħi ma fetwatniex. Issa jekk tgħidli self-esteem tgħinek li inti pereżempju tkun preżuntuż, ngħidlek iva tgħinek, imma li ma tiffettwanix laqqas. So ma nqis li nnifsi bħala persuna preżuntuża. Anzi, jiena persuni li nħobb nitlaq tard biex ovvjament imbagħad nibqa' għaddej fil-perkors. Però inti persuna li bil-fors tħares lejk innifsek u tgħid jien kapaċi. Ara, mela, jiena kull ħaġa li nagħmel nitlaq bil-premessa li m'iniex kapaċi. Ġifieri l-ewwel dak huwa checkpoint tiegħi. Ġifieri jiena nagħmel worst case scenario. Mhux li inkapaċi għax hemmhekk inkun preżuntuż. Allura nitlaq billi ngħid jiena m'iniex kapaċi, ħanara kienx kapaċi. U mbagħad inkun kapaċi. Però xi tip ta' konfidenza jrid ikollok. U iktar milli konfidenza jien naħseb mbagħad ma' żmien inti tibda, ovvjament jien nemmen fiha nnifsi bla dubju li nemmen, imma jien naħseb takkwista ma' żmien fejn inti taf kif tipprova isek lilek innifsek li inti kapaċi tagħmel ċertu affarijiet u tuħu ċertu deċiżjonijiet. Però nerġa' ngħid kieku jkolli ngħid jien x'naħseb fuqi, jiena ma nħossniex illi jiena xi bozza, xi stilla, xi definitely not the case. Però inti fearless? Fearless hija xi ħaġa li dejjem kelli. U l-biża' tiegħi hija li hemm fearless. Dejjem hekk tiftakrek? Yes, dejjem hekk kont. Dejjem hekk kont. Jiġifieri dejjem hekk kont to a level illi anke li tista' tweġġa'. I wouldn't. U apparti dal-Father Alfred għat li. Father Alfred, kien miet, Father Alfred Muscat. Father Alfred Muscat. Assist kejken hekk, Father Alfred Muscat. Ma nafx jekk tix forsi tespandi naqrek fuq l-influenza li kellu fuqek. Jew jekk forsi anke kien hemm xi għalliem oħrajn illi għarfu illi inti forsi m'għandekx din il-dispożizzjoni biex tkun jinnaf in sync ma' sistema skolastika, ma għandek b'xi partikolarità għandek żgur inti. Jien naħseb illi mbagħad isu ma' żmien, il-verità hija li ma' żmien mbagħad jibdew jidrawk u jkunu jafu x'inhu huma l-preġi
tiegħek u anke ovvjament l-affarijiet li Mhm. jagħmluk fil-ħażin. Ġifieri jiena dejjem kont pereżempju persuna li ngħin, jekk ikun hemm xi ħaġa tieni x'nagħmel nagħmilha, l-importanti li żżomm li l-enerġija tiegħi għaddejja. Kif tieqa' fit-tieni x'nagħmel ħa nivvinta. Li inti trid iżżommni għaddej. Dak kien is-sigriet. So dejjem kien fimt kif drawn imbagħad kulħadd isma' bajjada x'inha bajjada ħadd ma jafni, kważi ħadd ma jafni bismi asħabi tal-iskola. Ġi kulħadd bismi kuljum bajjada. So naħseb drawn imbagħad u mbagħad isek dak li jkun you move on. Ma kellek erojek intu tikber? Kont ħares li xi ħadd u tajt na nikber nixtieq nkun bħal Carnegie pereżempju inna. Le, li dejjem kelli xewqajja li nkun kaptan ta' dajsa. Dik kien ix-xewqa tiegħi. Verità. Interessanti. Għax dejjem toġobni l-libertà, li ma toqgħodx taħseb ħafna Li f'affarijiet. qed mexxi int. Li qed tażel Li qed tażel inti, qed tażel direzzjoni inti, li qed tmexxi inti, li qed inkontroll. So dawk huma kollha karatteristiċi li jiena nħoss li għandi llum ukoll. To be Mhux hekk. fair, kaptan ta' xi ħaġa differenti. Imma dik kienet ix-xogħol tiegħi. U għandek dajsa u toħroġ bid-dajsa u hekk. Inħobb jien għandi liċenzja kummerċjali ta' commercial. U ġieli għamil da xogħol jew hekk. Le, qatt ma għamiltu. Imma għalek ma tlix, ġifieri apparti li kont kellek din ix-xew għalli inti ssir b'dot ta' vapur li eventwalment ma miltix. Kien hemm nies li tammira, kien hemm xi ħadd li tħares lejh b'ammirazzjoni. Ara, ma niftakarx ngħidlek il-verità. Jiġifieri jekk kien hemm naħseb iżjed related mal-futbol kien forsi dak iż-żmien, tifhem kulħadd kien aħna konna l-isport kien il-futbol biss, ma kienx hemm xi ħaġa oħra. Ma kienx hemm pereżempju xi ħadd li kien fin-negozju. Le, Li kont x'negozju ħares qas lejh. idea jien dak iż-żmien x'negozju. Qas kelli idea x'kan Meta nagħmel. kont żgħar ma kellekx din Le, jiena ġurnata b'ġurnata. M'hemmx ma kienx hemm pjan, jien qatt ma kelli li ta' form trid tinsir jew rid nagħmel, ma teżistix. Mela, inti mbagħad komplejt l-edukazzjoni tiegħek jidher sa Technical Institute. Mbagħad kont komplejt dak iż-żmien ovvjament aħna ma kienx hemm il-lussu li illum. Kemm biex titgħallem l-iskola biex tistudja kif ukoll fejn taħdem. Ġi aħna dak iż-żmien kien kollox Tele Malta, Si Malta, Air Malta, kollox Malta. Kollha parastatali. So inti kważi rid tagħmel studju biex ikun adattat għal dak ix-xogħol. Mbagħad tipikament kont tidħol fix-xogħol u tagħmel ħajtek kollha. Tagħmel 30 sena, 35 Kienet tappella naħseb ħafna lik din. Perfetta kienet. Fil-fatt niftakar meta l-estate il-kors wara 5 snin. Niftakar kont ġejt allokat il-Mosta. Insejġ kien jismu li mallem. U da poġġejna bil-qiegħda, it-Tele Malta kien dak iż-żmien. U da feta il-gazzetta, għamel il-kikra tat-tea, beda iċekċek il-kuċċarina. U niftakar ġini f'moħħi dak il-ħin bis-serjetà. Qed għandi 3 options. Jew nitfalilu mit-tieqa l-isfel. Bis-serjetà. Jew naqbes jien mit-tieqa l-isfel, jew nitlaq. U ddeċidejt li nitlaq. So dak it-tip ta' impulsività, sa qed nitkellmu kelli 21 sena, ġi mhux tifel, oqbad u tlaqt. Ġifieri mingħajr ma qatt naħseb li wara missieri kellu jħallas li il-flus tal-kors, lura, ovvjament. Għax dak kien l-obbligu ġifieri. Inkun kellha titħallas, mhux jekk inti daw jisponsorjawlek it-tagħlim, it-taħriġ kienu. Sponsorjawlek it-taħriġ. So kont bqajt nagħmel praspa, so Moħħok xorta baqa'. ma ovvjament fuq skala iżgħar. Imma kbar. Ma tantx żgħira din l-iskala. Skala iżgħar, frekwenza nqas ħanpoġġu hekk, però skala ikbar. Skala naqra iktar fija konsegwenza huwa x'inti nimmaġna li dak iż-żmien li missierek ikollu jħallas il-kors. Ma nasibx li kienu flus żgħar relattivament għal 4,000 lira Maltin kienu dak iż-żmien. Kienu ħafna flus. U missierek kif ħala di? Fimni ma kellimniex, ma nafx kemm dan ma jkellimni. Kellu raġun. Però u tlaqt bla xogħol. Iġi mhux ħadd mur. Kemm kellek żmien Mark? Kelli 21. 21. So 21 qed ngħidu għamilt dan il-kors fit-Technical Institute. Eżatt, l-estate. Li ma kors kien ta' Telecoms Engineering. Biex mhux taħdem ma' Tele Malta. Ma' Tele Malta dak iż-żmien. Wasalt l-ewwel ġurnata xogħol. Beda jċekċek il-kuċċarina fit-tien. U l-kuċċarina. U qed jew nitfalil jew nitlu tlaqt lem. And that Imma was it. b'dal-kors ta' Telecoms. Għax dak iż mhux Tele Malta biss kien hemm. Tele Malta biss ma stajt taħdem imkien.
Dik il-problema li ma taħsibx għal Ta' konsekwenza. madwarek xinu jgħidulek għam? Bil-film ma tantx kont nagħti każ jinta. Ma tantx nagħti każ. ċarament. Ma nagħtix każ. Pero, Però xorta ta' li ħanaħseb se nagħmel. ma kienu jgħidulek isma' għadek kif għamilt ma nafx kemm il-sena tistudja. Yes. Imma għalija I will figure it out as I go along. U tinsiex, jiena għalija dejjem, anka meta kon żgħir, dejjem kon ngħid everything happens for a reason. Sure enough, there was a reason, imma ġi ħafna warata, ma ġiex mill-ewwel. Jiġifieri. X'għamilt wara batejt. del-biċċa ta' xogħol? Xejn, un bat kelli noħroġ naħdem dak iż-żmien kont ngħaddi d-dawl u kont narranġa kelli korsu wkoll xi nagħmel diversi korsi waqt li kont il-Technical Institute, kont għamilt 3 korsi oħra. Il-liċenzja tad-dawl dak iż-żmien, kont għamilt l-electronic servicing u Da għamiltom waqt li Evening Technical class. Institute. Tinsiex, jiena I am high energy. So jien rrid nagħmel xi ħaġa. M'għandix kwiet. Kif ma ssirx delinkwent? Il-kumpanija li kelli naħseb ħafna minnhom kienu delinkwenti. So, u nemmen li hemm there is a very fine line bejn l-issir law jew l-issir lem. Però il-bambin riet li ovvjament. Ok, qabel ma nibdew ninterpellaw il-bambin. Ħanterpellaw naqra il-Mark. Il-Mark. Għax għandek lassi kollha li tkun pjuttost kriminal tajjeb. Tipo moħħok itik impulsiv, daqtej ma tiddejjaqx ittihom. Kif Illa huwa x'qed jgħidu fuq illum minix qed nimmalfa ma anzi qed ngħid li f'xi punt inti vera ħadd deċiżjoni tajba ħafna. Għax vera se tmur in-naħa l-oħra dell-istorja ta'. Vera. Però naħseb in between ma semmejġ dettal importanti li iltqajt mal-lum il-mara tiegħi. Mara dik l-istorja. Dik kienet Mela l-istorja. l-bambini jew. Ekku l-mara propja jien. U fil-verità naħseb li kif ngħidu bil-Malti ġabritni minn xari. Għax kien hemm re-engineering of myself. Ġifieri inti isek tirrealizza tiġi in a realization stage. Nixtieq niskopri naqra aktar dwar dik ir-relazzjoni, però nixtieq ukoll illi nkun naf naqra aktar mill-biografija bel ma nista' nistaqsi ċertu mistoqsijiet dwar dik ir-relazzjoni li għalik qed nifhem hija importanti ħafna. Ekku, bla dubju. Mela, il-punt li inti tlaqt u issa taħdem u tgħaddi d-dawl u hekk, x'inhu għaddej minn moħħok, il-futur ta' Mark se jkun? Ifimni, nerġa' ngħidlek jien qatt ma kelli qatt ma għamilt futur, qatt ma kelli Ġurnata b'ġurnata. Però kont kuntent? Ma kontx imdejjaq. Ngħidu li I made ends meet. Ġifieri dak iż-żmien kont diġà bdejt bis-solar, ġifieri qed nitkellmu ħafna snin ilu, So ġa kelli isu sideline u ġa kont nagħmel part-time anke meta kont qed nistudja biex ngħid kollox, vordi ma kontx bejdi fuq zaqqi, u dejjem kont bil-aqal, vordi li mqarbezza, ma mbagħad kont bil-aqal, vordi kont kapaċi nġemma u naħdem ġifieri nirsisti, so minn dak l-aspett qatt ma kelli problema. So dejjem kelli n-namra għal xi ħaġa li nagħmel xi ħaġa għalija. So ġifieri l-enerġija, l-alternative energy dak iż-żmien l-ewwel PV panels li daħlu Malta, kont ġibthom jiena, ġifieri qed nitkellmu iktar minn 3 decades ilu. Dak iż-żmien il-gvern assumi ma kienx b'daw s-sussidji. Ma kien jeżistix, għalhekk qedlek. Għalfejn għażilta mela? Għax ħanajdlek parti mill-istudju ta' telecommunication kienet propju kif jaħdmu satelliti li jużaw l-enerġija tax-xemx naqblu u kont affaxxinat. U kont inġib u dak iż-żmien kont inġib lampi light fantastic konna ngħidulhom hekk bil-pannella fuq bil-bozza u konna nbihom iċ-ċimiterju flok xemat u dejjem nivvinta, dejjem xi ħaġa ġdida. Imma dejjem irrid nagħmel xi ħaġa li ġibidla. Meta kien l-ewwel mbagħad pass fin-negozju illi kien differenti milli sempliċement taħdem mar rasek? Mbagħad bdejt bil-mod il-mod, ftakar l-ewwel bdejna dak iż-żmien kien hemm solar water heaters li ma kinux jixtruhom biex jifrankaw id-dawl, kienu żjed bħala status symbol, dak li jkun għandu villa u għandu solar water heaters sabeħ fuqha. U niftakar kont
nara kif nagħmel imbieħ u naqqat għax ma kellix flus, ġifieri ma kellix dak iż-żmien xejn, ġifieri tara kif se tagħmel. Għajdilna kif kienet taħdem id-dirja. Ifimni, kont nixbor deposits dak iż-żmien, nagħmel pereżempju li jkolli deposits ta' 40, 30 pereżempju, naqqat container bihom u nġib container. Ġifieri dak li jkun tmur għandu tajlu isma' daftem ta' 3 xhur oħra nġibhomlok. U inti taf li għandek timeline issa. U għandi timeline, u rrid naħdem għalija, u rrid nirsisti għalija. So ħajti bdiet bl-istress mill-ewwel, day one. Ġifieri, però dejjem mbagħad l-ewwel parti tkun diffiċli ta' x'inti sakemm tagħmel l-ewwel pass, mbagħad it-tieni pass, it-tielet pass iktar ikunu faċli, x'inti mbagħad jekk tkun bil-għaqal, tħalli l-flus warbin, taf kif u tajt mela issa għandi biex nagħmlu mingħajr ma nqgħod inġri għal deposits qabel. Ġifieri huwa proċess. L-ewwel pass kien li tbieħ daw solar water heaters. Daw il-vilel naf l-stralligo ħammislu l-dara, taf kemm jiġik sabiħ. Inti id-dur il-vilel ta' sejħ taħdejk għandu ta' wkoll għamilt tu wieħed ħajġi sabiħ. Narit wieħed għandek wieħed ikbar, u mbagħad inti tiġbor id-deposit ta' kulħadd. Ekku. U dawk id-deposits mbagħad tagħmel ordni. U mbagħad x'ġara minn. Imma naħseb mbagħad isu pass wara ieħor, wara mbagħad niftakar konna nagħmlu dak iż-żmien 30 sen ilu kont nagħmel l-ewwel dak ngħidulhom self-sufficient solar houses, jiġifieri d-dar kompletament taħdem bil-enerġija nadifa. Totalment, bil-batteries, bil-inverter, bil-panels, jiġifieri. Totalment. Qed ngħidlek kważi 30 sen ilu. Ma t-teknoloġija tal-batteriji. Kienu batteries normali dak iż-żmien. Kienu batteriji normali, però daw kienu jkunu djar li għandhom problema biex iġibu d-dawl. Għax jiena importanti li ngħid xi ħaġa. Fil-ħajja tiegħi dejjem sibt min jgħinni u fl-iktar momenti li tkun id-disprat li tajt inti missejt il-qiegħ ma nafx ħanaqbad nagħmel iżjed, jiġi xi ħadd provvidenzjali u jgħidlek isma' ħares. Inti tista' tbieħħom il-dawl li m'għandhomx dawl pereżempju għax għandhom problema jew u inti tibda bil-mod u mbagħad tagħmel toħloq tikrea idea ġodda x'ngħidlek. So dejjem sibt nies li fil-perkors tiegħi għenuni. U f'dan il-negozju li għattajt, kien hemm punt fej ġejt, punt fej wieħed jista' forsi deskrivih bħala il-qiegħ. Ħafna drabi, yes, ħafna drabi. Bil-bidu? Ġifieri fil-bidu lar. Fejn inti jkollok sitwazzjoni li tħossok, u però naħseb dik li iktar li tik is-saħħa ta' fil-verità. Ġimet inti tkun f'dak il-mument li tħossok li qed fil-qiegħ net, huwa l-mument fejn issib il-qiegħ u fil-qiegħ x'tagħmel inti kif tkun fil-qiegħ tal-baħar. Tista' tibbotta ma' xi ħaġa, kieku ma tkunx fil-qiegħ ma tibbottax. So inti jiena dejjem tallimt li inti tiddawwar dejjem. Xi ħaġa ħażina tipprova ddawwarha f'opportunità. Mhux faċli għax kultant il-moħħ jieħu over. Allura inti ma tibdix tara xejn ħlif iswed, ma tibdi tara xejn tajjeb, ma tibda tara xejn jaħdem. Però hekk inti tieqaf u taħseb u tipprova tiskopri lilek innifsek minn ġdid, nemmen illi dejjem issib it-triq it-tajba, triq li timxi l-qudiem. U jien dejjem ngħid ovvjament grazzi għal forsi xi nies u li jgħinuna u x'naf jien, dejjem kelli dik il-reżiljenza. Però inti bniedem ukoll hu. Ukoll, yes, bla dubju. Ġifieri kemm il-darba ħatiflaħ tkun fil-qiegħ u terġa' timbotta. Biex taf nies li kienu fil-qiegħ darba u qalu li bro dan negozju mhux għalija ħanerġa' mar naħdem man-nies insa. Ma tinsix li rasi jibsa. Tinsix li jiena ma naqtax qalbi. Dak huwa l-karattru tiegħek. Dak huwa l-karattru tiegħi. Ġifieri jiena ikun hemm sitwazzjonijiet fejn ħadd ieħor jaqta' qalbu u jien nibqa' dej, però dejjem kelli viżjoni. Ġifieri m'iniex bniedem ċuċ. Ġifieri naf x'inkun irid nagħmel, naf fejn irid nasal u naf kif irid nasal. So hija kwistjoni dak iż-żmien kien kwistjoni ta' żmien. Ġifieri ħafna żmien għax jiena stennejt għal kważi 10 snin. Mhux ftit, ma kienx faċli. Stennejt għal 10 snin biex? Biex ovvjament illum fejn illum tibda tara dal-ħafna jissemmew ħafna l-gvern għajnuniet u x'naf jien dak iż-żmien ma kien hemm xejn. Kien hemm xejn, u dirdomt ħafna. Nistenna u between konna bdejna nagħmlu xi air conditions ukoll u bdejna nagħmlu ħafna air conditions, jiġifieri nwaħħlu bil-mijiet. Ġifieri proċess mbagħad inbidel. Biżjed minn 20 sena esperjenza ISS joffru għażla kbira ta' dwal plug-in switchijiet u aċċessorji elettriċi ta' kwalità. Li jgħinuni nsib dak koll li għandi bżonn għal dari u għal familti, żuruhom ġewwa x-showroom tagħhom l-imrieħel jew nkella fuq iss.com.mt.
L-imkien il-moment fej imbidlu l-affarijiet biex taf kif inti tagħmel ħabta taħdem ar-rasek u mbagħad isek tifhem kif taħdem kumpanija, tgħid okej din nista' nkabbara b'tali mod illi ħajti ħatiħu bixra jew il-kummerċ għall-inqas għax ma nafx il-kwalità ta' ħajja il-kummerċ kultant mhumiex neċessarjament relatati jew mhumiex neċessarjament waħda tinforma l-oħra b'mod daqshekk espliċitu. Imma blimkien il-punt li l-kummerċ issa sar lil minn ta' personalijiet jaħdem ar-rasu imma ta' kumpanija li għandha potenzjal. Fimni, jiena sinċerament qatt ma immaġinajt li xi darba ħankun f'pożizzjoni fejn qiegħed illum dal-kumpaniji. Ma li għandek kellek viżjoni. Kelli viżjoni mhux dil-viżjoni u jekk tit nista' nispjegalek anke meta ġara dal-instance. Ġifieri jiena il-proċess ġifieri dejjem kbirt b'mod organiku, u dejjem kbirt nżidu naqra naħdmu tajjeb, fimni franka u naraw nixtru prodott tajjeb, inbijaw marketing u dejjem kbirna bil-mod il-mod. Kien hemm momenti fejn ovvjament kelli l-fortuna li jew il-ħila li nieħdu ċertu proġetti li kienu interessanti li ħallew iżjed lieħ u dejjem tibda tikber bil-mod il-mod. Imma dejjem kien growth ħanajtek bil-mod, mhux minn 1 tlajna 100, minn 1 tlajna 3, mbagħad forsi tlajna 6, bil-mod. Imma naħseb mbagħad isu l-iżvolta kienet il-bidla realment kienet fil-2010. Ġifieri jiena fil-proċess kollu kien hemm ħafna momenti fejn kien hemm ġifieri jiena kont ma niddejqx ngħid imma annemal fix-xogħol. Ġifieri m'hemmx ħin, m'hemmx minx kien nibda sa x'kien nispiċċa ma nafx. Ġifieri jekk norqod ħafna l-jieli ma norqodhomx, jiġi nibqa' għaddej, nipprepara affarijiet, ġifieri il-ħajja ta' xi ħadd li huwa fin-negozju mhijiex dejjem faċli, għalaqas tiegħi ma kienx faċli. Però tallimt ħafna minnha. Tallimt kif nista' nkun aħjar u kif ħadd ieħor jista' jkun aħjar milli kont jiena. So naħseb imma fit-2010 kien mument fejn jiena kont ma niflaħx ħafna. Il-pressure, l-istress, l-strain, il-fatigues tal-ġurnata, inti at one point ġismek iċedi. Iċedi fis-sens li ma tiflaħx iżjed. U niftakar kelli dak iż-żmien intervent, insomma, u t-tabib dak iż-żmien għalli għafillu Tony Zammit, Anthony Zammit kien ġifuq, kien għalli minnaw aqbad iċwievet ta' fejn inti għandek ta' xogħol u mur armihom il-baħar. Terġax tiġi. Ġifieri mhux ieqaf jew naqqas imma complete stop. U niftakar dak iż-żmien ma jistax nieqaf kif nista'. Commitment, xogħol għaddej, familja, trabbu tfal. U niftakar x'għatlu inti? Mhux iva għatlu dak il-ħin taħalli fidi jew mhux hekk. Eżatt tagħmel bħal ma qal. Kont taf li qed tikdeb ma? Kif? Kont taf li qed tikdiblu? Mhux biex nżommu għaxu isu taf kif minn daw it-tobba jgħidlek mur għal-miċċu jibqa' ħares lejk. Mhux iva tittajlu dak il-ħin, se tajlu lew, se x'kellek? Dak iż-żmien kien niftakar kelli ħafna ulcers fl-istonku bil-stress, l-istress. Ulcers fl-istonku, letteralment. Ġifieri tant inti tistrejna lilek innifsek li ġismek jibda malfunction. Huwa konsegwenza ta' ħafna cortisol, pereżempju. Konsegwenza ta' ħafna stress. Ġifieri nuqqas tikel, nuqqas tarqat. Qabel ma wasalt hemmhekk ta' madwarek kienu jgħidulek isma' qed teżaġera. Jien kapaċi naħbija l-problema. Jien mhux se ngħidlek li ngħajjen, mhux se ngħidlek li għandi problema. Ġifieri that is in my nature mbagħad. So niftakar wara dak l-instance isni ħsibt naqra kif nista' nibdel l-affarijiet. U għedt li għandi bżonn nagħmel hija ovvjament nibdel il-lifestyle tiegħi. Però niftakar dak iż-żmien kelli ħabib tiegħi Luka u kien jgħinni mhux ħażin fuq il-xogħol u niftakar qedlu għandi pjan x'għan nagħmel. Qedlu noħroġ mill-operatien kompletament vordi ma jkollix naqsam xejn. Qedlu fl-istess ħin niddiversifika n-negozju u nkabru. U da baħars lej. Għalli, mhix nifhmek x'qed tgħid, għalli però kif tista' toħroġ int
u tiddiversifika u tkabbar in-negozju. They don't tell you out, taf kif kinti l-persuna li qed tillidja. U minn hemm ħadd isu lezzjoni oħra f'ħajti. Fil-verità ma tantx kelli options at that point. So rid bil-fors nerġa' nagħmel change oħra, tibdil oħra. U ovvjament id-deċiżjoni kienet propju dik. Ħadd numru ta' snin, ġifieri 4, 5, 6 snin kważi biex għamil dal-proċess fejn jiena bdejt nibbildja biċċa waħda. 2010 l-law, ġifieri imma kien fl-ewwel su 6 snin bejn 2010 2016. Fejn bdejna diversification u bdejna nkabru negozju. Ironikament, minajri negozju beda jikber. Fis-sens minajri. Xorta kont inkun hemm, xorta ġifieri isni il-persuna li qed nara noversija kollox, imma ħad deċiżjoni li nażel I choose my battles. Mentri jien kont niġġieled kollox waħdi. U battalli. Li kienu l-battalji inutli. Kien ikollu ħafna. Ifimni, jiena l-kontrarju joqtonni, ġifieri waħda mill-iktar ħaġa li titriggerjali u tiswiċċjani minn A to B hija l-kontrarju. Ġifieri xi ħaġa l-min jikdeb pereżempju, l-min jgħid ħaġa boħra, jew jagħmel xi ħaġa ħażina apposta jew jagħmilha medjokrità, dawk joqtluni jien. Ġifieri aħjar ma narhomx, ngħidulhom tgħidulix, illum ngħidulhom tgħidulix u ma rridx nkun naf. Għax nuħu kedda l xejn. Però hemm bżonn li xi ħadd joħsibhom dawk il. Però ma nkunx jien. Ġifieri xorta kien hemm joħsiebhom u forsi jkun iżjed adattat għax jiena l-karattru tiegħi ma kienx tajjeb biex jiena nagħmel dak it-tip ta' xogħol. Il-ħobża tal-Malti, il-ħobża tal-Maltin, minant il-Maypole. Meta tħares li 2010, u tajt mela għaddejt minn tal-istress kollu, għaddejt minn ħaġa li hija preokkupanti, nimmaġna lik, nimmaġna għal-mara tiegħek. Tajt imma bil-fors kelli nagħmilha biex nasal saw. Tinsiex. Everything happens for a reason. Issa this was beyond me, induced by me. Ġifieri xina kont qed noħloq għall-problema, jiena niftakar dak iż-żmien park ta' 3 xhur kont inqas 22 kilos. Ġifieri nies jiġu fuq ma jarfunix, isaqsu għall-Mark. Ġifieri kien hemm it was a life-changing experience għalija. U kultant ħanajt jiem biex ma niġġeneralizzax. Ikollu bżonn li inti tiġi f'dak il-moment tal-realization, ġifejn inti tirrealizza x'inhu importanti at that point. X'inhi l-iktar ħaġa importanti? Li nibqa' għaddej kif kont u f'qasir żmien nitlef kollox jew nkella nagħmel di change. Issa din kienet challenge kbira għalija għax jiena persuna li nafda bil-mod. Ġifieri persuna li bil-mod m'hemmx għaġla u l-ħin kollu nittestja, l-ħin kollu ġifieri kull min jafni jaf li jekk jiena ħanpoġġi miegħek u se nsaqsik xi ħaġa, tipikament l-mistoqsija tkun xi ħaġa li ġa naf. Jew taf ma tkunx lew taf tkun ittielet, imma nkun qed niċċekkjak. Ġifieri huwa l-istil. Tfittex għall-integrità inti. Nfittex l-integrità, nfittex li nara dak il-persuna jiena l-bażi ta' kollox hija l-integrità. Ġifieri jekk persuna inti ma tistax tafdah, ma tistax ikollok kif tista' tibnej, So għalija kienet tkun importanti dik. U bil-mod il-mod nerġa' ngħidlek fil-proċess inti tkun hemm element ta' xorti wkoll tal inti tiltaqa' man nies tajbin, ovvjament sfortunatament u din ngħidha b'dispjaċir jaf ikun hemm nies li jkunu tajbin għal ċertu żmien miegħek u mbagħad inti ovvjament tikber minnhom bħal meta inti tkun għadek tifel, tilbes size ta' żarbun 30, mbagħad tibda tilbes 36, u mbagħad 38, u mbagħad 40 whatever. Ġifieri inti in-negozju hekk. Il-persuna ħafna midrabi u għalkemm ikun hemm reskilling process waqt li qed tagħmilha, imma ħafna midrabi ma jibqgħux relevanti jekk inti tagħmel ċertu changes. U saħansitra jiena ħadd id-deċiżjoni fuq istess li ma kontx iżjed relevanti għal dak iż-żmien. Kellek tafda ingrimt? Dejjem ħadd ingidem, però ma nħoss li ngdimt bil-kbir, ħanpoġġiha hekk. Jiġifieri kien hemm momenti fejn tajt u hemmhekk jiddispjaċina ħafna. Hemmhekk vera ġifieri isek tajtni daqqa ta' stalleġġu qalbi. Għax għalija jiena mbagħad once li nafdah bniedem nafdah b'mod intier. Taf kif ġifieri mbagħad inti kif tiġi f'dak il-mument fejn tajt. Kif tirreaġixxi għalija dik? Ara,
dejjem nitlob il-bambin li ma nkunx ma niswiċċjax. Jekk ovvjament tipikament ħan irreaġixxi billi niblaħħa. Naċċetta and I move on. F'dak il-moment, f'dak il-proċess. Mhux qed ngħidlek li ma nirrabjax, mhux qed ngħid li ma nġilitx, mhux qed ngħid li ma nibbaqbax. Imma x'tagħmel? Ġifieri kieku hemm mod kif jiena hemm ċertu affarijiet li nerġa' nreġġaħħom lura biżmien reġġa' ħafna affarijiet, imma l-ħajja mhix hekk, il-ħajja m'għandniex kontroll fuq dak li jsir, so once li saret nagħmlu the best use out of it. Fimt li ma terġax ovvjament irrepetija dik il-ħaġa u tagħmel xi ħaġa simili bħalha. U dik hija l-esperjenza. Li jiena nħobb insemmi l-eżempju tat-tadama. Jiġifieri mela l-eżempju tat-tadama huwa vera ħelu. Mela inti għandek l-edukazzjoni illi tgħallmek li t-tadama hija frutta. Għal min ma jafix, it-tadama hija frutta. Però hija l-esperjenza li tgħallmek li ma tagħmilx fil-fruit salad. Ġifieri inti ma' żmien dejjem ħadd itgħallem bl-iżbalji bid-daqqiet li inti ħatu fuq dik. Vera interessanti għax ovvjament inti meta kont tifel ir-rabja equals reazzjoni li hija kont bidem impulsiv, dak li qed inħoss irid jiġi espress f'imġiba. Issa tajt illum il-ġurnata nippreferi niblaħħa biex ma jkunx hemm konsegwenzi illi forsi mhumiex mixtieqa u mhumiex parti mill-istrateġija jew ta' kif nara li l-nifsi u ħajti tevolvi. Però kien hemm xi punt illi fin-negozju tallimt forsi anke b'mod naqra diffiċli illi meta jaqbiż li hekk jiġri jara u dawn huma konsegwenzi. Iwa kif żgur bla dubju. Illum tinsiex jien għandi 54 sena. Però iwa, kont ħafna drabi anzi f'dik il-pożizzjoni fejn nimbidel letteralment Jekyll and Hyde. Ġi min jafni jiena persuna 99.9% tal-ġurnata tiegħi jew tas-xahar jew tas-sena tiegħi hija tranquill. Però għandi dak il-point one illi you don't want to go there. Ġifieri I become a totally different person. Ma nirraġunax. Huwa tradiment illi In ġenerali, it-trigger tipikament huwa l-kontrarju. Dak huwa l-trigger tiegħi. Ġifieri l-kontrarju kif nara l-kontrarju. Imma xaħat li xelli fami għax inti tkun tajtu l-fiduċa u. Mhux neċessarjament il-fiduċa bista. Le, mhux neċessarjament. Ġifieri ħankun onest, minix bniedem li ikolli ħafna instances fej nisbroffa, taf kif, imma kif jgħid il-Malti nar tat-tiben. Jaddili 5 minuti wara niġi nkellmek su qatt ma kien xejn. Sewa. So u min jafni ma jħux għalija. Però mbagħad ikun hemm momenti fejn inti naqra iktar forsi wieħed ma jixtieqx. Le, yes, jekk ovvjament jekk minix bniedem tinsiex I don't fear being fearless. Ġifieri so jekk ikun hemm pożizzjoni ħan ippożizzjona ruħi. Ġifieri mhix ħan iddejjaq mill-ebda sitwazzjoni. Mhix tip ta' persuna li se I will shy away. Isma' l-istress illum il-ġurnata f'ħajtek x'irwol għandu? L-istress ovvjament jibqa' hemm u nemmen li l-istress hija komponent importanti biex nifunzjonaw tajjeb. Jiġifieri jekk ma jkollok stress inti tiġi isek kważi taf kif. So naħseb illi l-istress huwa importanti, però jrid ikun managed b'ċertu mod. Issa jiena kif niħendilja l-istress. Ovvjament hemm ħafna techniques li tista' tagħmel. Inti x'tagħmel? Jiena nibda l-ġurnata billi nagħmel eżerċizzju. Jiġifieri jew immur nagħmel ġirja ta' 5K filgħodu jew immur lill-ġim jew nagħmel xi forma ta' eżerċizzju. Il-ġim x'tagħmel? Normalment gym weights u affarijiet normali, cardio. Taħlita ta' weights u cardio. Taħlita ta' weights u cardio, yes. Imma għandek xi programm partikolari? Regolari, għandi programm regolari, mur 3 darbit fil-ġimgħa u taw temiss. Jiġifieri ma nimmissjomx ħalif jekk inkun ma niflax jew kolli xi ħaġa li vera ma nistax nibdilha. Otherwise ma nimmissjomx. Għax nemmen li huma importanti għalija għall-functionality tiegħi. Meta kont kellek din il-problema tal-istonku tal-ulċera, kellek il-habit tal-eżerċizzju? Assolutament xejn. U li kell kif kien dak iż-żmien? Xejn, take away u waddab biex timla. Imbarat u rqat u hekk disaster. Disaster, mhux hekk. Illum il-ġurnata daw 3 affarijiet u ma naqra ħjar? Yes, inkontru, bla dubju, yes. Nerġa' ngħidlek, ara, jekk once li nneħħejt component importanti minn ħajti fejn jidħol negozju li huwa l-operations,
Yeah. Jiena dak il-nitty-gritties, dak id-daqq żgħar li qabel kienu jweġġawni għal xejn għax ma kont insolvi xejn, għax dan qabel li kollok isnijien meta jien kienu jgħidu li tagħmel xi u xorta kont nagħmilha. Ma kont taf kif għalhom ma nsen solvi xejn biha. So jiena għalija dik tatni ċans ħafna akbar li innaqqas l-istress. Però nagħmel meditation ukoll, naqra ħafna, nħobb naqra ħafna. Mela qegħdin naqfu l-meditation. Meditation jien nagħmilha kważi ħafna drabi matul ġurnata, m'għandix ħin speċifiku flaxija fil-għodu hekk, ma nagħmiliex. Jiġifieri nuża ħafna breathing, meta xi ħadd jgħid li xi ħaġa, illum sirt I question, I clarify. So tgħid li xi ħaġa nerġa' nsaqsik, isma' qed nifhmek sew li inti qed tgħidli li you know, so I make sure I understand you għax għandi tendenza, ovvjament għax jien għandi s-sitwazzjoni tiegħi li kultant I miżel irrid inkun ċert li fimtek sew, fimt għax ma rajr nifhmek xi ħaġa oħra u naqbtu. U kien hemm konflitt. U jkun hemm konflitt għal xejn. So di u ħafna mid-drabi jekk nifhmek sew u nifhmek li qed tgħidli xi ħaġa li mhix naqbel magħha, nażel li ma nitkellimx. Però l-messaġġ inkun qed inwassalulek ta' ġieli ħatara għajnejja l-body language tiegħek u la tifhimha, però ma nkellmekx. U ma' żmien tallimt illi taħdem ħafna iżjed milli ngħidlek xi ħaġa. Ċek ngħidlek xi ħaġa, min idendel xuftieħi u jieħu għalih taf kif. U hekk jien ma ngħidlek xejn, imma l-messaġġ inkun qed intiwlek kollu. Anzi, it will be subject to your interpretation. Nixtieq li tgħidilna naqra iktar fuq il-meditazzjoni. Meta tajt mela tuża l-breathing, kif tagħmel, kif taħdem, jiġifieri tkun għaddej minn mument stressanti fuq ix-xogħol tajt isma' ħanaraq il-kamra, ħanboġġu bil-qiegħda ħanimmedita. Għarin l-uffiċċju tiegħi kwiet ħafna, ġifieri magħluq m'għandix storbju xejn, so jiena fil-ħin tiegħi nista' nsib il-ħin u nagħmel minuta tnejn ta' ma nagħmilx iżjed. Imma għalija I re-energize. Ġifieri nerġa' nagħmel recalibration, nifoka, fimt, u nerġa' nipprepara. Ħafna mid-drabi nagħmilha meta nkun qed niswiċċja minn ħaġa l-oħra. Jiġifieri jiena jilħaq ikolli fl-uffiċċju jkolli team online u żewġ meetings ġol meeting rooms. Jiġifieri ġiena nagħmel meeting ħafna mid-drabi, kull min jafni qed jew jismani għajt vera li qed jgħid għax ikolli meeting waqt li qed nagħmel online meeting u qed nagħmel meeting ma' persuna qudiemi. Ġifieri it's very normal in my life, so I multitask ħafna. Li ġejja mill-fatt li jiena dejjem kont fl-upbringing tiegħi u fil-ħajja tiegħi dejjem kont hekk. So trejnjat fuq għal-ħaġa. So għadek tul il-ġurnata li tagħmel multitasking, imma mbagħad bej attività oħra. Between eżatt, nagħmel eżatt nerġa' nuża nottimizza lek l-istruttura. So jien kollox, pereżempju, anke l-ħwejjeġ jiena ma noqgħodx nibodel. Kif tkun taf li sar ħin għall-meditation? Tħossok ta' jien ara, jien jekk m'għandi xejn ġismi naqrah. Jiġifieri nkun naf fej wasalt. Jiġifieri jkun hemm momenti, jkun hemm ġrant fejn ngħidilhom jiena I'm off, that's it. Kif għadha żewġ meetings cancel. Għax ma nkunx f'pożizzjoni li neħendi li ċertu affarijiet. U naf li jekk se nagħmel se nagħmel froġa. So I'd rather shut down u mbagħad inkomplu l-għada. U ma xejn fil-verità ma jistax jistenna ta'. Aħna nagħmlu ħajjitna, isu kollox importanti issa. U importanti ħafna issa u kollox huwa importanti. Fil-verità li ħaġa importanti inti hija jien. You know, li noħseb tiegħi nnifsi. U li nagħmel deċiżjoni tajbin. X'inhu l-iskop li nagħmel 10 deċiżjonijiet ħżiena maġla, you know, tajmin ġiri, naħseb huwa importanti li ssib dak il-bilanċ. Il-bilanċ hija xi ħaġa oħra li hija naħseb fil-ħajja tiegħi importanti ħafna. Li ssib il-bilanċ li inti taħdem, tirsisti, tgawdi, titħaq, tiċċajta, li tikollok minn kollox. Jien forsi għandi karattru naqra partikolari li ħafna nies ma jikkonnektjawx mill-ewwel miegħi għax naqra imprevedibbli. Iġi ma tkunx taf, allura nibda nara. Minkejja l-istruttura inti imprevedibbli. Minkejja l-istruttura, imma tittaqrani, dejjem ħafna nies drawni li jew deħel l-uffiċċju pereżempju anke minn kif nimxi jew kif nċaqlaq rasi, llum it's not the day. Nħallu għal. Imprevedibbli b'liema mod, Mark. Tant neqleb deċiżjoni malajr, ġifieri imma in seconds, ġifieri fast ħafna. L-agility hija importanti għalija, ġifieri deċiżjonijiet bdilna mill-ewwel minn hemm. So inti ma tkunx taf. Nista' nimmaġina li forsi tagħmilha naqra diffiċli għan-nies li jaħdmu miegħek però. Bla dubju. Jiena fimni li ma jgħidulix, imma ovvjament mhux se jgħidu li. Inti x'taħseb li l-iktar ħaġa diffiċli dwar li taħdem Mark Bajjada? Naħseb wieħed li jgħid li huwa t-tifel tiegħi.
taf kif li għajd li kapaċi U għajd. x'feedback itik? Kun onest fil-feedback, ovvjament, jien ma noħodix tajba ta' ġifieri, qatt ma noħodha tajba, ovvjament nemmen illi dak li qed ngħid huwa tajjeb. U probabilità tkun kif qed fil-bidu. La jien ma jkolli 100% raġun, u laqas forsi l-parti l-oħra ma jkollha 100% raġun. Hija interpretattiva ħafna is-sitwazzjoni kif tara. U ġieli jkun hemm problema ta' komunikazzjoni kif qed tispjega jew kif qed tinterpreta l-ħaġa. Allura inti tara mod mentri fil-verità x'għad jispjegaħilek aħjar, ħad tifhem aħjar. Però nemmen jien naħseb illi mod ġenerali min jafni jaf li jiena bniedem passjonat fuq ix-xogħol nħobbu, ma jdejaqni xejn, però ovvjament bħal kulħadd għandi d-difetti tiegħi wkoll. U dan l-iktar difett li taħseb li n-nies isibu diffiċli dwarek li inti tbiddel? Naħseb li isu hemm ħafna nies li konnektjaw miegħi, ovvjament once li jidrani bniedem ħajdran mbagħad x'inhuma bħalma jkollu kulħadd. Imma naħseb illi għandi tendenza li isni ma nikkonnektjax mill-ewwel, irid nibbildja relazzjoni. Jiena ma nħobbx taf kif mill-ewwel konfidenza u mill-ewwel taf kif noqgħod pass jew tnejn lura. Li huwa l-karattru tiegħi wkoll forsi ta'. Ir-riklami tan-nofs. Mela, il-bib tagħna tal-Browns, ESS, Maple, Alberta Garmin Wellbees.mt. Kif ukoll Derek Meats, kif ukoll Business Labs u Grotto Tavern. Minajrom ma namlu xej, minna il-bib tana, patreon.com/John Mallia u għal-post fej inti tiġi u tati appoċu sosten li fislu l-istess ħagġa, ma nafx fej kultant nitkellem isni teżawru. Għal dan il-proġett, narakom issa fuq naħal oħra, jien u Mark Bajada. Ħammur sal naqra l-ura għal dan il-moment fejn inti d-deċidejt li jisma jena ħabiddel il-mod li jena l-opera, anzi, ħan noħroġ mill-operat, u ħankun iktar parti mill-istrateġija, parti iktar mill-vizjoni. Il-mara xil-wol kella f'din id-deċiżjoni? Il-mara naħseb meta kellna kella xi 19 sena, 20 sena, kienet wafqet minn fejn kienet taħdem u ġiet taħdem miegħi. So dejjem day one kienet ta' support għalija. Ġifieri ta' ngħid support għalija aħna pereżempju tfal kemm Daniel u kemm Nicole it-tnej kważi trabbew l-uffiċċju aħna u l-ħanut magħna. Jiġu l-playpen magħna, jiġu mill-iskola meta kibru mbagħad tagħmilhom xi ħaġa xieklu jibqgħu magħna, dejjem fil-xogħol, trabbew magħna fix-xogħol. U naħseb illi kif jgħid l-Ingliż behind a great man there's always a great woman. Ġifieri is-support li tagħti għall-qas li tagħti l-mara tiegħi li kien importanti ħafna li biex insir minn jien. Ġifieri jiena fid-dar pereżempju ma naf nagħmel xejn. Ġifieri tgħid li nixel washing machine ma nafx nixelha. Issa tgħid li inti persuna li teknoloġiku, it is maybe my choice, forsi wkoll jista' jkun. Imma hemm ħafna affarijiet illi nemmen li kapaċi nkun nagħmelhom tew eventually nirrid nagħmelhom. Imma dejjem kien ta' support. Il-mara meta bdiet mal-kumpanija tiegħek? Ngħidlek fil-bidunettu, ġifieri over 30 years. Dan voluta fil-kumpanija? Mela, ovvjament taħdem ftit ħin m'għadix taħdem kif kienet qabel, imma bħali x-xogħol nħobbuh. Ġifieri aħna li tinżel ix-xogħol u inti l-ġurnata taf kif neħejt parti minnha rader milli taf kif. Sejja importanti. Il-mument li kellek din il-problema bl-istonku hekk, il-mara x'kienet tgħidlek? Xovja li naqqas dik mhux kienet tgħidli kuljum għadha tgħidli sal-lum. Tivvintax iżjed xogħol, għejx gawdi. Ma jiena kif qed ngħid jiena għalija x-xogħol huwa parti minn ħajti. Li ma nagħmilx xogħol bis-salija. Ġifieri nagħmel anke ħafna xogħol ieħor, npoġġi fuq boards differenti u xogħol li nagħmel illi jiena. Hemm din it-tensjoni mal-mara tgħidlek isma' għandek 54 ġmien. Aħna qegħdin orajt jimporta inqattana iktar ħin flimkien, iktar roman. Le, jiena ngħidilha ra, inti jiena kull ma trid li tibdilli l-enerġija. U din jekk tħallini hawn ħanagħmel hawn. Jekk li se toħodni x-xogħol jien ħanaħdem, jekk soħodni holiday se noħu holiday. Jiġifieri diki, that's my mode. Fejn toħodni l-importanti li jkolli x'nagħmel. Imma qiegħed jieħdok? Le, torganizzaj ħafna, ngħidilha organizza pereżempju. Issa għadna kif morna dal-weekend morna pereżempju 3 ijiem trekking house għalija. Noħdu pjaċir xit nħobbu nitrekjaw, nsibu ħin, noħdu pjaċir, nieklu. U itinerarju fidea jew? Nidħol fih jien ukoll imma.
Għax i tinkella tamlu ħafif ħafna. U jiena nkun irid nagħmlu naqra iżjed diffiċli. So, niġġieldu naqra. Isma, li kieku ma kellekx. Nista' nistaqsik xi sema l-mara jibdew. Caroline. Ma kellekx il-Caroline fajtek, kif taħseb li kont tiżviluppa bħala negozjatu bħala bniedem? Naħseb illi, ara, ovvjament, l-impatt biex ngħidlek, il-direzzjoni, il-fatt li jiena sibt isu purpose li ovvjament jiena mbagħad ħajti kollha kienet bbażata u għadha bbażata sal-lum fuq purpose. Ġifieri dak kollu li nagħmel, apparti li jiena strateġiku ħafna fl nagħmel, però jiena dejjem nemmen illi huwa bbażat fuq purpose. U jien hemmhekk sibt il-purpose tiegħi. Vordi sibt bħalma fil-bidu ma' Father Alfred tani skop, tani element ta' fiduċja. Ejna hawnhekk meta ltqajt mal-mara tiegħi li l-mara tiegħi llum, sibt ovvjament purpose ieħor. X'inhu dak il-purpose? Il-purpose kien li inti sibt persuna li tibda tinbidel, tkun persuna adattat għal parti l-oħra tal-persuna, ovvjament li tibni familja, li taħseb biex tixtri dar, u eccetera, eccetera. Jiġifieri da. Serjatek. Is-serjatni, ekku dik il-kelma, ġabitni f'posti propja. U x'inhuma l-ikbar sagrifiċċji li għamiltu għal xulxin? Kollu nagħmlu sagrifiċċji għal xulxin, però naħseb aħna għandna relazzjoni vera fis-sens ngħinu l-xulxin, nissapportjaw il-xulxin. Jiena pereżempju l-karattru tiegħi jekk ili miżżewweġ 31 sena, jiena li tpoġġi li fuq il-mejda ħanieklu u mis se nikkomplejnja. La se ngħidlek fih il-mel, la se ngħidlek ma fihx mel, la se ngħidlek ħażin jew tajjeb. Ġifieri l-karattru tiegħi huwa naċċetta li għandi qudiemi jew naċċetta s-sitwazzjoni. Allura m'għandniex konflitti, you know what I mean, m'hemmx u naqblu ħafna. L-ħsieb ġieni ħarsu xulxin tgħidli x'li qed taħseb. Jien naf ħanara tgħidli fish and chips ngħidli stjaqrajt li moħħi. To that extent. Taf kif għandna affinità ħelwa. U għat li tmur trekking u hekk flimkien? Ejju, mmorru ħafna drabi trekking u mmorru fi gruppi. Hija xi ħaġa li tgawdu flimkien? Ingawdu ħafna flimkien hija. Għax sibna isu sibna dak il-xi ħaġa li noħdu pjaċir bija tnejn. Ovvjament trekking jinvolvi n-natura, jinvolvi tranquillità. X'issibu fin-natura li ma ssibux band oħra? Jien naħseb iktar milli x'issib fin-natura, iktar x'issib fik innifsek. U di skoprejta jien fl-ewwel Camino di Santiago l-għamilt, fejn inti tibda tħares minn barra l-ġewwa. Tibda tiskopri lilek innifsek minn inti, tibda tifhem l-identità tiegħek, ikollok ċans taħseb li llum m'għandniex. Illum moħħna il-ħin kollu jaħseb fuq issa u għada. You know? Ma naħsbux fuqna llum u l-bieraħ fejn qegħdin u kif nistgħu nillinjaw ruħna. So għalija dak il-proċess fejn inti qiegħed tidħol f'ritmu miexi, allura inti fimt m'għandek xejn x'taħseb, qiegħed f'ambjent safe, ovvjament fejn skont fejn kun qed titrekkja xejn kun qed titrekkja bħalma kien issa fuq l-etna pereżempju taqa' xi tmien solari, hemmhekk ma toqgħodx taħseb, imma ħafna midrabi inti meta inti tidħol f'ritmu, anke meta niġri pereżempju ma nużax mużika, ma nismax, inhu pjaċir nassorbi. Taf kif u naħseb, nużax bħala ħsieb dak il-ħin. Naħseb li jgħinek ukoll tifhem ma' żmien min qed issir. Taf kif fejn kont kien forsi importanti iva, ma iktar f'min qed issir, kif qed tinbidel, fimta min jgħid qed nixxieħ jew qed ninbidel jew qed ngħajja jew hekk. Fimt imma naħseb li hemm ħafna iżjed affarijiet sbieħ li jagħmluna differenti. Fimt biżmien. So u dak iċ-checkpoint naħseb huwa importanti li nagħmlu fil-ħajja. Kien hemm xi rivelazzjonijiet? Le, not really ta. Waqt li kont miexi? Jiena naf ħafna lil innifsi, so għax dejjem għamilta. Però ikun hemm momenti fejn tajt pereżempju ara nkun konxju iżjed li għandi bżonn nagħmel ċertu affarijiet li huma importanti għalija iżjed. Kun hemm, ġifieri ħajti kollex ta' għal ħadd ieħor. Ovvjament isu jkun hemm dawn il-momenti fej partikolarment jekk tkun biżi ħafna naħseb li tmur fin-natura u ssib iskiet issib tranquillità u tibda tistaqsi mistoqsijiet eżistenzjali. Inti kollok daw il-momenti? Iva, bla dubju, bħal kulħadd. U nemmen li huma importanti għal persuna.
li inti jkollok checkpoints fajtek illi jinxet namela u xinu l-iskop u jien nemmen illi X'weġibt? propju dak li jiena nemmen illi nallaċċa mal-purpose. Ġifieri jiena għalija l-ħajja nafu meta nitwieldu u ma nafux meta se nitilqu minn hawn. Però ħanitilqu żgur, kulħadd se jitlaq minn hawn. X'taħseb fuq dik? Ara, jiena naħseb illi ma tantx interessani meta se nitlaq. Jiena jinteressani x'qed nagħmel illum u x'ħan nagħmel illum kif nimpatta l-ħajja ta' ħadd ieħor. Ġi mhux qed ngħid li rid inħalli xi legacy għax jiena minn ħadd u minn xejn li nista' ngħid li ħanħalli legacy. Però nemmen illi llum forsi fl-età tiegħi bil-milestones li rnexxi li nagħmel u bil-mod kif nista' nimpatta ċertu nies li huma decision makers, nista' nagħmel indaħħal is-sens tajjeb, il-common sense li huwa importanti u sens ġust ta' fairness li jiena nemmen ħafna fiha, illi dawn in-nies ngħinhom jifhmu aħjar kif jistgħu jkunu nies aħjar ukoll. Mhux neċessarjament għax jiena aħjar jew minix aħjar, imma li inti tuża dak tilleveriġġja dik l-istatura li inti jkollok biex tgħin lil ħadd ieħor. Fuq il-mewt m'intix ipperturbat inti. Laqgħa xejn. Għax naf li rrid imur, jiġifieri it's not a question of time. U minix Imma għadek ħajja nimmaġna fis-sens sabiħa x'inti għamilta sabiħa. Għax inti iddeċidejt li ħatmur fuq dawn ħafna avventuri, għandek mara li tħobb, għandek l-affarijiet kollha li inti xtaqti u forsi hemm xi affarijiet oħra, ma għandek jekk naħseb hemm checklist. Ħafna minn dawk il-kaxxi mmarkajthom. Mmarkajthom. Qatt ma tkun qiegħed miexi u tajt jien minn hawn irid nitlaq da parti sabiħ, għala ħajkolli nitlaq. Le ma ħanajdlek ara, jiena għandi numru ta' negozji u għed minnhom huwa dar tal-anzjani, ġifieri aħna nagħmlu noħdu il-kura tal-anzjani. U naħseb bla ma trid inti tirrealizza li at one point there is a point where you want to leave, verità. Għax tibda tħossok li inti qed tkun peace jew li inti m'intix qed tkun funzjonanti, però nemmen illi kull persuna minkejja dan jaħsib li għadilhom moħħu. You will be surprised, nerġa' nallaċċa mal-kelma everything happens for a reason, anke li tkun in persuna qed tibgħati quddiemek biex inti tirrealizza affarijiet li huma importanti għalik. Ġifieri ħafna mid-drabi aħna jekk nosservaw jiena nħossni li jiena persuna li għandi observation skills vera tajbin. Jien nitgħallem ħafna minnhom minn u dik is-sabiħ li inti jirnexxilek titgħallem żmien in-nannu tiegħi kien jgħid tajjem tgħallem bi-spejs ta' ħadd ieħor mhux bi-spejs tiegħek. Ma jekk tirrealizzaw tara ċertu affarijiet inti u jirnexxilek tikkorrelata lilek innifsek magħhom jew tajt isma' jiena jekk se nkun hemm kif irid inkun hemm, x'irrid nagħmel f'dal proċess, x'irrid inkun. So fil-bidu saqsejtni inti min rid inkun meta kont żgħir u għedlek ma kellix skop. Illum ngħid min irid inkun kieku jkolli option li ngħid min irid inkun, nirrid inkun beacon għal ċertu nies li bihom jistgħu jaraw pereżempju korreltaw miegħi biet fin-negozju u fil-ħajja illi anke jekk inti jkollok il-problemi tad-dinja kollha fil-ħajja waqt fil-bidu wherever it is, dejjem tibqa' pożittiv u dejjem tibqa' tara l-opportunità li inti minna tista' tagħmel xi ħaġa aħjar. Mhuwiex faċli, ġifieri hemm ħafna mindset fiha, però anke li titkellem, pereżempju jiena m'għandix problema li nuri l-vulnerabilità tiegħi, m'għandi problema u dik ukoll il-problema se niġi fuq se ngħidlek isma'. Ġorni jien għandi problema. Għatkellek bħala din jien naf tista' tgħinni għandek ġralek hekk. Hawn min jiddejja, jgħid ma tarx ħammur noqgħod nikxef u ngħid m'għandix problema. Jiġifieri għax nemmen illi nista' nkun persuna aħjar. Ġbaj taħdem mid-dar jew ġo xi kaffetterija storbjuża, mela mhux tiġi saħdejn għal business labs, post ċentrali, kwiet sabiħ u li fih tista' tagħmel użu minn hot desks, uffiċċji, boardrooms li trid. Tista' taqbad u tfetx fuq l-adba mingħajr ma tafżal il-ħadd u serraħ rasek li żed inqeda. U jekk titlaq 4 minn nies jew 40 se joħorġuk ta' nies. Business labs, xittit aktar. Lincoln kien jgħid jiena ottimist għax ma nistax nara għażla aħjar milli tkun ottimist. Dak ir-ra Lincoln ra affarijiet li huma terrorizzanti. U falla temmen? Nemmen Iva, nemmen. Jiena persuna li nitlob, parti mill-ġurnata tiegħi ovvjament li nitlob fil-ħodu,
Jiena wkoll kavallier tal-Ordni ta' Santo Sepulcru, so ovvjament nagħmlu. Santo Sepulcru? Mm. Minu Santo Sepulcru? Hija ordni li hija Malta. Ma nix taqsam mal-hospitaliers. Maħna namlu nejnu l-insara fil-Palestina, insar Palestinjani. Nibnu skejjel u nejnu għom Mekka. Imma użjed ġest nobli, użjed ovvjament diġejja minn snin, ħafna snin. Mux ekku. Da ġviri probabli ġejja minn żmien ma tkun morru għaw il-Holy Land u jagħmlu x'kien jgħidu dak, kienu jagħmlu dil-biċċa tax-xogħol. Kruċati. Le, ma wara l-kruċati mbagħad kienu jmorru hemmhekk u jagħmlu il-pilgrimage. Il-pilgrimage. Għax x'isimhom hekk bdew, il-hospitaliers hekk bdew, nurses essenzjalment għal dawn in-nies li qed imorru jagħmlu dal-pilgrimage. U intom għadkom salum il-ġurnata tgħinu l-Kristjani ġewwa l-Palestina. Il-verità mhux il-Kristjani biss, anke l-Palestinjani Musulmani, ma nemmen illi huwa ġest nobli, nemmen illi l-ħajja ma tix tkun fuq jien biss jew. Ġifieri temmen fl-Alla Kattoliku essenzjalment. Iva. U knisja hekk tifrekwenta. Frekwenta wkoll, iva. U meta titlob x'titlob? Il-lallu bis personali di. Tix nindaħal għaj xiex jitlob Mark Bajjada. Ma tipikament nitlob najt 4 talbiet jena fil-verità jekk titnajlek, jiġifieri nitlob għal-familja tiegħi, nitlob għal-mejtin, nitlob għal-Ekwestriani li qed jgħinu fil-Ġerusalem, però nitlob ukoll dejjem għal-persuna partikolari li dejjem ma tkunx l-istess waħda bħalissa hemm persuna li għaddejja minn żmien diffiċli u taħseb fiha insomma. Meta il-tajna, semmejt li xaġa li miegħi resonat ħafna, u nixtieq nippruvaw nesploraw ftit jekk għandek ftit. Għatli jisma' għatli jien għandi soft spot għal nies vulnerabbli. Iva. Tina spjega ta' xejn din is-soft spot. Ara, mela, ħamurru lura. Meta wassalt il-dal-persuna illi rrid imur id-dar u jena f'moħħi dakinhar ħassejtni li ħanejnu. Verità ma tantx imma xtajtu tixriba papali miskin. But moħħi jentu. Ġifieri jiena dejjem nara illi dak il-persuna li ma jistax jipproteġi lilu nnifsu jew ma jistax jgħin lilu nnifsu, inħossni nempatizza ħafna, nikkonnekti ħafna miegħu. So ma nix nuża l-kelma nitħassar għax mhix kelma ġusta. Imma nempatizza. Jiġifieri nħoss l-luġieħ jew is-sitwazzjoni tiegħu I connect with it. U nagħmel dak kollu li nista' nagħmel biex ngħinu dak il-persuna. Issa biex nipproteġih, nagħmel dak kollu nista'. Taf minn fejn ġejja din? Naħseb hija parti minni ġifieri m'hemmx xi ħaġa li bħala familja aħna nies li ngħinu l kulħadd, imma naħseb fija forsi teċċella tikka żgħira għalija it's a firm belief li jiena la għandi s-saħħa, la għandi il-mezz, la għandi l-mod kif jiena rrid nixxerja. U nagħmel anke fix-xogħol ta' fil-verità mhux biss ma meta tieli kett inħass li kienet iktar minn belief. Kważi bioloġika. Hija nattiva fija, ġifieri li jiena I protect, ġifieri hija nattiva. Biex xi ħaġa li akkwistajt, ġifieri anke meta kont żgħir, ġifieri jiena naħseb kieku kelli ngħid xi ħaġa li meċċ l-ewwel u naħseb nonqos jekk ma ngħidix issa, jiena I was always the perfect anti-bully. Ġifieri jiena kont il-persuna li muniġġiet mal-bully. Ma kontx il-bully, ma I was the perfect anti-bully. What did you get out of that? Xejn, li nagħmel dak li nħoss li huwa tajjeb. Tinsiex li ħafna minnu kien ikun ħażin. Minn fej ta' tifel tiġi dan is-sens. Inti qed titkellem, taf x'qed tgħid hu. Inti ta' tifel qed tgħid. Jiena għandi f'demmi l-għarfien ta' x'inhi ġustizzja li mhijiex xi ħaġa negliġibbli di. U inti kont tħoss illi l-kuntrarju l-inġustizzja inti kont tħoss f'demmek li tikkoreġiha u bqajt tagħmilha dil ħaġa. Kumbattija fil-fatt għax mhux dejjem jirnexxielek, ma telebiex għax il-kuntrarju jibqa' jiġri u l-affarijiet l-oħra ħażin jibqgħu jiġru. Imma di xi
x'ħadd qalilek. Le ta' naħseb illi hija xi ħaġa li dejjem kienet fija, ġifieri li nħoss li jekk għandi nagħmel xi ħaġa li f'moħħi nemmel li hija tajba, nerġa' ngħidlek, kienu ħafna minnhom kienux ikunu tajbin. Ma kont nemmel li huma tajbin. Iġmejn ngħidu li kien hemm ħafna minnhom li ġew tajbin xorta. Imma tipikament kont inkun di perfektante bulli, ġifieri dak il-persuna li mmur akkost naqra xebata ġew lajt ħafna xebat ta' fajti inta, x'naħsib xi wieħed xi wieħed tal-kung fu. Imma kont ma konx niddejjaq nidħol għalija mbagħad naraw. Ġifieri mbagħad naraw fejn naslu. Naħseb nidħol għalija mbagħad naraw hija l-istorja ta' ħajtek, my friend. Ħafna midrab iva. Ġieli tħossok li int vulnerabbli? Definitely iva, yes. U f'dak il-każ min jipproteġik? Ma tantx ndisclosja, ma tantx inħobb ngħid li jiena ma ftit nies nitkellem jekk qed ikolli vulnerabilità għandi ftit nies, però hemm nies il-go to people tiegħi illi huma mhux ħbieb, ma nqishomx bħala ħbieb, huma aktar qas tista' tgħidilhom familja. Imma huma nies illi qegħdin grupp, għandha ħafna gruppi li qed fihom ma dal-grupp partikolari kompost minn 10 minn nies oħra huma l-go to people. Jiġifieri li naf li se jkolli l-iktar mod onest, korrett, fair u ġust miegħi il-risposta. Ħażina u tajba, però se jtuni risposta li jiena rrid. U jisu xi tip ta' kif tajt mastermind group u xi tip ta' organization, huwa parti organizzazzjoni. Hija parti nifforma parti minn forum. Nifforma parti minn forum. Li intom għażiltu tkunu parti minnu biex tkunu speċa taqtajju tal-xurxin. Ekku, dan ukun kompost ħafna midrabi minn CEOs li huma ħafna midrabi at a very lonely position, jew presidenti ta' kumpanija jew chairmans ta' kumpanija. Very xiex, sorry? Lonely position, għax inti meta tkun f'pożizzjoni ta' chairman jew pożizzjoni ta' CEO, ma min se tkun vulnerabbli, ma taf kif hemm lok u lok. ċertu affarijiet tista' tgħidhom liberament, ma hemm xejn ħażin li tgħidhom. Jekk bija again tuża l-istrateġija li inti ħatot tieni xi ħaġa jew ħadd tagħmel turnaround fil-ħsieb, jew tikkoreġi ċertu affarijiet, imma hemm affarijiet oħra li ma tistax tgħidhom. Ġieli kont vulnerabbli u ddispjaċik wara? Le ta' qatt. Jiena ħanajlek ftit affarijiet f'ħajti li għamilt tajbin jew żjana dispjaċini minnhom. Għax jiena ngħid għamilta dak iż-ħin ħsibt li kelli nagħmel hekk and I stick to my decision. Isma' għaw ħafna nies li jsegwu dal-podcast li ħobbu jaqraw ħafna affarijiet, xi ħaġa li vera nieħu gost li nirċievi hija ritratti tal-kodba illi n-nies ikunu xtraw qraw minħabba dan il-podcast. Inti taqra ħafna. Jidher li bħalissa taqra 4 kodba. 4 kodba. Ikolli l-ktib fil-karozza, ikolli ktib fuq l-uffiċċju, ikolli ktib li naqra flaġija, komodina. Mela, ħattina 4 suġġerimenti, meċa fejr, iskonu 2, per eżempju, li vera hemm raġuni tajba l fej taqrom dal-kodba. Ifimni, hemm kodba interessanti, jiddependi bħalissa nara Think Like a Monk, jien naf 12 Rules of Life, naqra komplikat biex taqra, ma interessanti wkoll. Peterson. Għandek l-Obama, l-biografija ta' Obama, u ktib vera interessanti li ħadd pjaċir rajtu, naħseb bdejtu rajtu f'darba, One Run, Happiest Man on Earth ta' Jacob, fuq storja vera ħelwa ta' żmien l-Auschwitz. Storja vera ħelwa Storja vera, hija storja vera, fejn bniedem jista' jkun xorta kontent minkejja ċirkostanza li tkun fiha. Vordirijem, u din hija fil-verità l-edukazzjoni jien nemmen illi għalija Daku, Happiest Man on Earth. Il-proċess ta' Jacob, jekk ma nistax li miktub ismu wkoll. Eddie Jacob. So, il-proċess. Għalfejn għandhom jaqraw dak il-ktieb? Jien naħseb il-mument, ara, jista' jkollok l-affarijiet materjali kollha fid-dinja u xorta tkun imdejjaq. U jista' ma jkollok xejn materjali fid-dinja bħalma kellu dan ir-raġel u kien xorta kuntent. Illa li xrid isib il-kuntentezza. L-state of mind hija xi ħaġa li tittaħdem għaliha nemmen jiena. Hija xi ħaġa li bħal huwa biex inti tkun fiżikament b'saħħtek inti titmur il-ġim, tittrejnja biex inti tkun mentalment b'saħħtek inti
iżomm moħħok għaddej, tittaqra, tibqa' tirriċerka, tibqa' titgħallem. Ġifieri hemm ħafna affarijiet u ovvjament imbagħad għandek affarijiet oħrajn bħal mija il-kuntentezza li mhux xi ħaġa faċli biex tajda u biex tagħmilha. Ġifieri hemm ħafna mumenti fejn bniedem kollu kollox u xorta ma jistax isib dik il-kuntentezza sinċiera li hija s-sempliċità, kultant issibha fis-sempliċità jew fit-tranquillità. Mela, issa nibdew b'xi riflessjonijiet. Ukoll insaqsik kif marret ħajtek sa issa. X'inhu l-estimate tiegħek jew is-sinopsis? Ara jien naħseb illi ħankun minna ovvjament ma bda mod. Sintesi kienet il-kelma li kont sintesi. Naħseb illi irnexxieli nagħmel ħafna. Jiġifieri jiena naħseb li nexxiel nagħmel ħafna. Vordiri kemm fil-ħajja matrimonjali, familja, kif ukoll fix-xogħol. Li inti tislet mill-fatt li inti għamilt daqstant affarijiet huwa li sejra tajjeb il-ħajja. Le, l-ħajja sejra tajjeb, jien m'għandix xingerger. Kif qedlek jiena nikkuntenta bi ftit, m'għandi bżonn ħafna affarijiet. Però tagħmel ħafna avventuri wkoll. Imma l-avventuri hija parti importanti. Ġifieri ma mhux xi business class biex immur ma nagħmel l-avventura, vordiri nagħmlu bħalma jagħmel kulħadd. Xejn speċjali. Tħobb l-esperjenzi. Jiena għalija d-ġen. Xi motivak illum il-ġurnata? Il-kurżità. Jiena bniedem kurjuż ħafna. Ġifieri nħobb nitgħallem, nħobb nara, nitgħallem kulturi, nesperjenza, ovvjament jekk ikollok ħbieb li jkunu tħobb pjaċir magħhom, ħadħobb pjaċir iżjed, taf kif jiġifieri l-esperjenza tkun isbaħ, imma nħobb nipprova l-ikel, jien naf insaqsi, kurżità ħafna. Ġifieri anke mara pereżempju insaqsi dak ix-xieħ għalfejjek x'inhi dik u għalfiex tidħol f'ħafna hekk intriċċi. Tħoss li int winner? Iva, inħoss li jiena winner. X'jagħmlek winner? Naħseb il-fatt li jiena nipprepara ħafna, nkun preparat. Mentalment, nirriċerka ġifieri anke n-negozji kollha li jiena għamilt, ġifieri jiena nista' naċċertak li nkun għamilt ħafna riċerka. Ħafna. Jiġifieri m'iniex bniedem illi għalkemm isni nippreżenta ruħi bħala persuna li ma nkun għamilt ħafna riċerka. So, u dik ovvjament hija komponent importanti jekk inti sejra l-eżami u ma tistudjax. Kif tista' tgħid li se ġġib riżultat marka tajba. Hija part importanti. Dak li għamlek winner, ġifieri li inti tkun imħejji. M'hemm xejn speċjali, ħlief preparament u ħafna xogħol. Preparament u ħafna xogħol. Yes, ħafna xogħol. Għadek tfittex iktar suċċess? Ma taqafx, jiena ma waqafx. Ġirina, anzi l-problema tiegħi hija li again, minn fejn ġejn, minn fejn bdejna, fejn qegħdin u fejn se nkomplu. Ġirina għalija is-suċċess mhuwiex flus. Mhuwiex flus. Kif tkejlu allura? Is-suċċess huwa kif timpatta l-ħajja fuq in-nies. Kif tibdel jirnexxielek tibdel vorderi is-suċċess huwa li jiena ngħid pereżempju ara kien hemm direzzjoni anke ġieli politika li jiena għax hemm fdat għax jafu li jiena persuna li tal-affarijiet tiegħi u se ngħidlek kelma vera sinċier, jirnexxieli nibdel ċertu deċiżjonijiet. U dik għalija importanti ħafna. Dak huwa s-suċċess. Li mhux għax qed ngħid tajjeb, imma qed jirnexxieli nimpatta lil dak il-persuna jew lil dak il-persuni jew lill-komunità larġ li aħna nistgħu nagħmlu bidla, nġibu bidla. Il-vir suċċess għalik mhux il-negozju. Il-negozju, il-negozju huwa hija xi ħaġa li jiena nagħmel b'mod sistematika. Jekk jiena tini 20 negozju oħra, l-20 negozju oħra se nagħmilhom, m'għandix problema. U aħna fil-fatt nżidu negozji kull sena, medja ta' 2-3 kull sena. Ongoing. So dik hija xi ħaġa li it-tini sodisfazzjon skont x'inkunu qed nagħmlu, uħud minnhom ituna ħafna iżjed sodisfazzjon oħrajn le. Ġifieri kemm jista' jkun illum li jiena għandi l-lussu ngħidlek li nażel, il-kumdita li nażel, nixtieq nagħmel affarijiet li nħobb pjaċir nagħmilhom u li nemmen fihom. So jien qatt ma għamilt negozju anke meta ma kelli xejn,
qatt ma għamilt negozju biss għall-flus. Dejjem għamilt affarijiet li għalija kellhom sens warahom, kienu jagħmlu sens. Taf kif li jiena nħu pjaċir nipoġġi bil-qiegħda dik id-bissima ngħid istra, irnexxiena għamlu għadi. Ġifieri, għasna fesek x'inhi l-mistoqsija, interessanti din il-distinzjoni li għamilt. Kont qed nassumi jiena li ħataj li jiena kontentu għandi 23 kumpanija, għandi dawn nies li anke timpjega nies, ġifieri inti llum il-ġurnata dawn in-nies kollha li jaħdmu miegħek għandhom il-loan, għandhom il-ħajja tagħhom u jistgħu jaslu għalihom għax inti tajthom impjieg u jistgħu forsi anke jsibu f'dal impjieg mod li jikbru ma' bħala persuni, jikbru ma' bħala professjonisti, eċetera, eċetera. Però inti għad li jiena l-iktar ħaġa li nidderiva sens ta' skop minna huwa li xi ħadd jiġi għandi għal parir u dak il-parir jiena ntih tal-imod u ġej minn persuna li huma jqisu integra li jinfluenza il-perkors tal-ħajja ta' dak il-persuna, il-negozju ta' dak il-persuna, forsi anke l-ħajja politika ta' dak il-persuna, forsi l-ħajja matrimonjali ta' dak il-persuna. Ġifieri, li qed nieħu huwa li n-negozju huwa dak li sawrek. Imma mbagħad qisu dak li l-assenza huwa int minn int u x'influenza jista' jkollok fuq l-individwi. Ovvjament mhux fuq ħajja matrimonjali, ġena minn xi wieħed li nifhem fl-affarijiet. Però dik jiena żitta hu. Eżatt. Imma xi naqa' poeta u naqbad nitfa' fejn. Però naħseb illi isu il-negozju jew ħanajt is-suċċess tan-negozju li mhux is-suċċess tiegħi biss, jiġifieri hemm ħafna nies warejha. U dan propju li naħseb l-ewwel ħaġa li rnexxi li nittrażmetti biex ikollok negozju li jkun ta' suċċess hija li jkollok allinjament lin-nies li jaħdmu flimkien miegħi huma tal-istess idejat. Ġi huma jħossu purpose. Diri għandna nies aħna li jekk imorru jaħdmu ma' ħadd ieħor probabbilment jaqla ħafna iżjed flus, però jibqa' jaħdem magħna għax iħoss li huwa parti minn xi ħaġa li għandha skop. Imma naħseb allura dak ħanpoġġuha naqra hekk ta' ġifieri ma dak is-suċċess inti isek qed tipprova li dak li qed jgħid Mark Bajjada jaf x'inhu jgħid. Illa li xandu dawarajħ. U diri tista' tmerieħ, the proof is there. So, ma namilix biex nuża, għax minix xi persuna li ftaħar jew da, imma naħseb l-element ta' sinċerità, l-element ta' li inti tkun autentiku, jien hemm ħafna fiha dik. Li inti tkun dak li inti. Kun dak li inti, provax kun ħadd ieħor. Fordi l-autentiċità hija importanti. U unfortunately, meta xi ħadd jipprova jkun xi ħadd ieħor jew jipprova jagħmel effort biex ikun xi ħadd ieħor fajnejn xi ħadd ieħor, how you are perceived, u din hija unfortunately bil-social media qiegħda tiġri ħafna llum. Hemmhekk inti ħadd tkun qed tagħmel battalja interna. Għax inti diġà tħossok li huwa misfit minnek innifsek. So l-ewwel jiena dejjem ngħid, anke l-itfal dejjem meta kienu żgħar u anke li min jaħdem jgħin ngħidulhom l-ewwel checkpoint tiegħek hija l-kuxjenza tiegħek. Jekk inti mal-kuxjenza tiegħek taf li inti qed tagħmel xi ħaġa ħażina, tagħmilhiex. M'għandix għalfejn jgħid li ġon li qed nagħmel ħażin jiena, kien naf ġan li qed nagħmel ħażin. Issa I might be wrong to a certain degree, imma jekk naf li qed nagħmel ħażin. Għandi bżonn xi ħadd jgħid li ma naf u nieqaf. Kelli nagħmel ir-riklam tal-patron, però l-patron spiċċa. Kull min jiġi studio jaf li il-patron l-għawek inħobbu ħafna, tant inħobbuh illi għal-miliet id-dubbajnilkom offerta splendida. Senjora Raxanna likom. Sabaċ. L-offerta tmur xi ħaġa hekk, il-ħolqa qiegħda x'imkien fid-deskrizzjoni, għal daqstant il-miliet ħieni il-Patreons kollha tagħna, nixtieqilkom ħafna ferħ u ħafna tekila. Ovvjament l-awtentiċità hija xi ħaġa li niċċelebra anke fija nnifsi. Però jkun hemm mumenti fejn ngħid hemm il-parti tal-personalità tiegħi li forsi mhijiex l-aqwa element tal-karattru tiegħi. Ħanara kif ħanasal biex forsi nillimita din il-parti, forsi nirrabja ħafna pereżempju.
Ġifieri hemm ukoll dal-proċess ta' riflessjoni ta' x'ma jiena bil-mod awtentiku tiegħi kieku naqleb il-mejda bħalissa, imma rrid ukoll nillimitaw għax jiena bniedem parti annimal soċjali li rrid nikkooperaw flimkien. Ġieli minn perjodi fejn l-affarijiet fajtek tant huma intensi illi tiġi f'punt fej ma tibqax tħoss l-intensità. Li seba' diffiċli li tħoss. Ara, inti dejjem tikber. Taf isu jiena ngħaddi naqra minna li nistembaħ filgħodu u ma nħoss dak isu dik il-hyper reality ta' kollox li kollox għandu konsegwenza li nħoss li nkun tlifta daqsxejn hekk ngħaddi minn dawn il-perjodi, ma nafx għandek l-istess esperjenza. Le, jien naħseb ċajt waħdi ġifieri. Probably. Jien naħseb illi inti titgħallem tikkopja ma' ċirkostanzi. So bħal huwa bniedem li jerfa' l-weights, inti tibda b'2 kilos, mbagħad 5, mbagħad 10, mbagħad 20, 50 u tibqa' tiela. Sakemm tiflaħ ċertu weight, ovvjament. Jien naħseb l-istress jew it-tension jew is-sitwazzjonijiet kif teħendilhom, once li inti takkwista ċertu skill sets li takkwisthom ma' żmien, u jiena nixtieq nippreċiża di, nibqa' ngħidha li biex irnexxi li jien kapaċi irnexxilu kulħadd. Li m'għandix xi ġin speċjali li jagħmilni differenti jew jagħmilni xi ħaġa ta' barra minn hawn. So hija kwistjoni li inti temmen fik innifsek u dejjem tipprova tkun aħjar. Imma qatt ma il-mistoqsija forsi ma frejżajt issew. Qatt ma tistembaħ u tgħid isra llum dik l-intensità illi soltu tin il-ħajja minix inħossa. Forsi pereżempju tkun għamilt xi proġett u jkun vera mar tajjeb dal-proġett u tkun isek irbaħt il-kompetizzjoni miegħek innifsek u salada filgħodu. Qatt ma tiġi f'dak il-punt ta' bżonn naqra urġenza jiena f'ħajja, bżonn naqra hassle f'ħajti jiena. Tiġi f'dak il-mument. Jiena ħajti kollha hekk, jiġifieri anzi jiena problema tiegħi hija li m'iniex kapaċi niċċelebra. Rina once li l-estate dik ix-xi ħaġa, problema tiegħi ma niċċelebrax. Għandi tant għandi truf ma xiex naqbad, li wara di għandi di, li m'għandix ċans, m'għandix dak il-lossu li ngħid kemm nixtieq ikolli xi ħaġa. Problemi hija li għandha ħafna. Problemi hija kif se nagħmel biex innaqqas, anzi mhux kif se nżid. So u nixtieq kieku jkolli l-opportunità pereżempju li kif ikolli milestone li jiena rnexxi li nagħmilha niċċelebra mhux jien biss, niċċelebraw kollha bħala grupp min ipparteċipa fiha. Imma din hija xi ħaġa li naħseb hija personali, jiġifieri li aħna taf kif anka trobbija jekk ġibt 6 hija sa ġib 7, jekk ġib 8 hija sa ġib 9. Qatt minti you're never good enough, inti dejjem tagħmel xi ħaġa aħjar. Do you feel like you're good enough now? Le dejjem m'għandix nitgħallem. Dejjem m'għandix nitgħallem. Jiġifieri ma nemminx li jiena persuna illi naf kollox, jew li jiena masserja kollox, anzi, jiena dejjem ngħidu milux għamilt kelli jekk session ma' grupp ta' nies illi jiena nħobb insaqsa ħafna. Pereżempju, ma niddejjaqx anke nkun fuq bord, jiġifieri nkun fuq bord ta' ċertu kalibru li pereżempju xi ħadd juża jargons pereżempju, jiena nwafqu ngħidu naqra paċenzja, xi tittajt biha ACT għax ma fimtekx. Ma niddejjaqx illi nsaqsi, ma niddejjaqx li nitgħallem. U fil-verità ikollok dis oħra miegħek li qed jagħtu b'rashom hekk u ma jfux x'inhi ġifieri l-kelma. So imnalla nwaqqaf jienu ngħid isma' spjegalna naqra x'tliftna hawn. Jiġifieri nemmen li m'hemm xejn ħażin li inti. Fundamentalment x'taħseb li baqalu x'jitgħallem Mark Bajjada? Jien naħseb issa hija l-fażi l-ġdida, ngħidlek, il-turning point il-ġdid illi nerġa' nirriskopri lil innifsi fil-żmien li qiegħed. Jiġifieri issa biex ngħidlek nemmen illi għalkemm għad għandha ħafna xnati u nista' nikkontribwixxi ħafna, però nemmen illi għandha ħafna x'nixtieq nitgħallem, ma ħafna x'nixtieq nitgħallem, jiġifieri numru ta' affarijiet li nixtieq nagħmel f'ħajti, milestones, imma x'tixtieq titgħallem għidilna? Ifhimni, għandi lista ta' affarijiet x'nixtieq nitgħallem, imma pereżempju waħda mill-affarijiet li nixtieq nitgħallem hija lingwa oħra.
U mhux għax nixtieqha biss, għax nemmen illi pereżempju kont rajt illi jekk inti tagħmel rebooting tal-sistema tiegħek tal-moħħ, inti tgħinek għal dimensja pereżempju, fejn inti tagħmel rebooting, tagħmel xi ħaġa vera differenti, jew titgħallem il-mużika, jew titgħallem lingwa differenti, so toħloq terġa' tibda dak il-proċess tat-tagħlim ngħidu jiena. Imma hemm ħafna affarijiet illi tant indirett tant affarijiet. Ma kif ħajr nexxilek għax ovvjament għandek il-conveyor belt ma jafx. Dik hija li għadni ma skoprejtx, waħda li nixtieq nitgħallem fil-fatt. Li ma nafx kif waqqaf dal-conveyor. Naħseb il-verità mhux iwaqqaf il-conveyor belt irrid għax il-conveyor belt huwa healthy qed jaħdem. Jien kif ma nkunx fuq il-conveyor belt irid naħseb. Il-conveyor belt ta' ħajtek li inti kollu għaddej minn daw it-truf kollha li għatli li ma jkollok ċans tiċċelebra dejjem taqbad Imma mhux għax ma jkollix ċans dan iċċelebra, għax ma nħoss li għandi niċċelebra li hija xi ħaġa li obbligat nagħmilha. Moħħi jekk naħseb, ġieri m'għandix tifraħ xejn, ejja ħankomplu. Move on. Ma tixtieq li kien differenti. Għalija ma jimpurtax, imma li min ikun miegħi mhux fair. Ma jfissirx li għax jiena hekk inti tkun bħali, ġieri irid nifhem, irid nirrispetta li inti tiċċelebra. So għal xiex m'għandekx tiċċelebra. Ara, tkellimna fuq ħafna permutazzjonijiet ta' ħajtek minn tifel problematiku mrobb ġewwa raħaġdi tal-tifel li qed jiġina aktar fdat, u mbagħad sar engineer madu moħħ ir-riħ, u mbagħad iltaqa' ma' Caroline, u mbagħad Caroline ġibek naqaf postok, tħossok responsabbli għalik, għall-familja, bnejt il-business u mbagħad dak il-kedet kbar ukoll, minn dawk il-kedet kbar ukoll tallim xi ħaġa oħra, u dejjem tista' tiskopri xi ħaġa oħra, u isek meta kont tajhom li dawn l-affarijiet għandek moħħok il-kukun tal-farfett u dejjem narak tisplodi minn kukun ieħor, minn kukun ieħor, minn kukun ieħor, minn kukun ieħor. Veru. Kif timmaġina l-aħħar permutazzjoni ta' Mark Bajjada? X'inhi? Ara biex ma slowja sissa ma nsibx iżen slowja. So l-enerġija tiegħi rid nuża u llum naħseb li nuża pereżempju billi biex ma nibqax inżid affarijiet li huma relatati ma' negozju tiegħi llum jiena kif qedlek l-ewwel impoġġi fuq numru ta' boards, attiv ħafna anke bħala deputat President tal-Kamra tal-Kummerċ, nagħmel ħafna affarijiet illi nemmen illi ma għandekx sodisfazzjon żgħir fihom, għandek sodisfazzjon kbir għax dejjem qed nagħmlu affarijiet u dawn nagħmluhom mingħajr ħlas. Ġifieri dawn isiru b'mod fil-ħin tagħna, imma jien għalija l-ħin qed nużah tajjeb. Inħossni li jekk m'għandix dak il-lok fejn jien qed nagħmel dak ix-xi ħaġa, kieku qed nagħmel xi ħaġa tan-negozju. So jiena qed nipprova bil-mod il-mod ħanuża l-kelma mhux retiring għax għadni żgħir, but I am rewiring myself. So nipprova nibdel l-affarijiet biex jiena nkun persuna li nibqa' xorta attiv, nibqa' xorta x'nemmel li għandha ħafna xnati, għal qasek naħseb u nisperet naħseb tajjeb, imma mod differenti. Imma timmaġinak hekk pereżempju ta' 70-80 sena. Inkun imma inti għal kemm ħajkollok inti tkun maħżen tal-esperjenzi. Kemm tittara kemm tkun relevanti at that point. Għax nemmen illi llum pereżempju llum iż-żgħażagħ tajjeb tant għandhom tant għandhom modda tajjeb, ġifieri jiena għadni l-antika. Tixtieq li jkun żagħżugħ? Illum le jiena kif qedlek jiena kuntent bil-qiegħed fejn qiegħed kif qiegħed m'għandi l-ebda aspirazzjoni nkun xi ħadd differenti. Ġifieri għalija huwa perkors. U inutli nilludi ruħi li nixtieq ma nixtieqx li kelli 20 sena iżgħar imma x'differenza se tagħmel billi nixtieq. Ġifieri kieku għandek xi idea u xi saslan ħokkuha u ssir ngħidlek ejja nagħmluha. Ngħidlek x'nixtieq għandha ħafna iżjed xewqat. Imma nemmen illi jiena bniedem pragmatiku ħafna. Pragmatiku u saqajja mal-art. Ħanaddu issa għal patruni jistaqsu. Miġuba li kom bibtana tal-Browns partikolarment mis-servizz tal-Gut Health li jien għamilt użu minnu u għal daqstant ħajtija ferm għażjed feliċi, ħabib tiegħi, ferm għażjed feliċi. Mela, Browns Gut Health huwa servizz li sponsor din il-parti, però wkoll jista' ukoll lek jagħmilek ħajtek ferm għażjed ma nafx il-fejn nitkellmek. Ara ħammorru issa patruni jistaqsu l-mistoqsijiet lil Mark Bajjada naħa l-oħra
Nibdew. L-ewwel mistoqsija ġejja minn Mitchell. U Mitchell qed jistaqsi x'inhi l-ikbar rebħa li ksibt meta tajt li parir jew kelma li tagħti int tgħin lil xi ħadd. U x'kienet is-sitwazzjoni? Ma x'kien l-iktar parir li tħoss li kien kisba importanti għalik li tajt? Ma naħsibx li hemm xi ħaġa li teċċella b'mod li nista' ngħid din flok din jew l-oħra. Sewa. Però naħseb illi u ħafna mid-drabi ikoll huwa jieħodli ħafna enerġija. Jiena meta jkun hemm sitwazzjoni xi ħadd jgħid isma' nixtieq inkellmek għandi bżonn nitkellem naqra miegħek. Mhux neċessarjament ma jkunux impjegati daw ikunu ħafna mid-drabi nies minn barra, nies li ma nafhomx jew x'naf jiena. Però ikunu jien dal-għodu pereżempju. Inti għandek xi ħaġa, ma għandek dan tħoss naħseb li taf inti il-perkors tiegħek x'kien li tajt menda isu għandna biblioteka ħana bad niftaħ il-kodba jiena. U ħassejt u plus li inti peress li m'intix preżuntus u m'għandekx dal-attitudni m'għandekx attitudni nafta kiesaħ pereżempju. Tħoss li inti bniedem aċċessibbli ħafna, ġifieri nista' nifhem jiena ma nafekx imma dal-għodu vera tkellimna fuq livell illi kien ma tantx nitkellem ma' nies fuq dak il-livell pereżempju. Nista' nifhem. Unapprezza. Nista' nifhem x'għedt. Però naħseb kieku kelli ngħid l-iktar wieħed li kelli li ħassejt li vera mid-differenza niftakar jiena waqt il-programm Shark Tank ovvjament ħafna nies ikunu jarawk u jassoċjawk u jew ngħid jagħmluk f'pożizzjoni li għalihom inti persuna li jistgħu jieħdu parir jew jikkorrelataw. U niftakar darba kien flaxejn nirċievi ħafna messengers, ħafna. Mod speċjali meta jkun għaddej jkun qed jiġi jerjat il-programm, ġifieri ħafna. U niftakar fost kollox irċivejt messaġġ fejn da xi ħadd li huwa negozjant pjuttost ta' ċertu portata, ġifieri kbir mhux żgħir. Niftakar kien bagħat li messaġġ li għandu bżonn ikellimni. U jiena mhux ma nagħtix kasom imma ma tistax tiffollowja kollox u malaj. U traskurajt. U l-għada rċevejt messaġġ ieħor u għallek bħal speċi għalli batlek messaġġ għal nixtieq inkellmek għaliex naħseb li se nagħmel xi ħaġa ħażina. Immedjatament kontattjajtu, iltqajt miegħu u niftakar bdejna nitkellmu kienet relatata ma' negozju f'dal-każ. Dan kellu distress pjuttost kbir li meta bdejt nifhem u nanalizza dak li beda jgħidlu dokumenti li beda jurini, ovvjament kien f'distress qawwi. U niftakar għamilt xi xahar nejnu nittituba u l-emmulaw, nexxilna nagħmlu l-affarijiet kollox postu, ġifieri ġajna ssetjajna l-affarijiet, għamilna dak kollu li kien hemm bżonn u għalija kienet xi ħaġa li kieku forsi ma intervenejtx fiha, taf kienet tkun xi ħaġa li kien ikollha forsi end traġiku għampoġġi hekk. So kien ikun hemm l-ending x'kien? Le, l-ending kien illi jiena rnexxieli noħorġu mill-negozju li kien, ġifieri rnexxielna ndawwarlu n-negozju billi bijaw u llum jgħix ħajja ħafna aħjar milli kien ħampoġġi hekk. Imma dan huwa instance, ġifieri jkun hemm ħafna oħrajn illi fajnejja jew fil-ħsieb tiegħi jafu ma jkunux importanti, mal dak il-persuna jkunu importanti ħafna. So il-waiting tagħha mhux kulħadd jiflaħ l-istess wait, so hawn min jgħidlek isma' jiena ħafna mid-drabi ma nagħmel xejn speċjali npoġġi bil-qiegħda bħalma minnejna u inti dalgħodu u nisimgħek, però nkun qed nisma' biex nifhem. Mhux nisma' biex nitkellem. Nitkellem jekk hemm bżonn li nitkellem mbagħad u nipprova ma nissoliċitax, ġifieri nipprova ma ngħidlekx għandek tagħmel imma ngħidlek l-esperjenza li jinkelli biex ma npoġġikx f'pożizzjoni awkward lilek. Ġifieri hemm mod kif tagħmel, hemm ħafna teknika ta' fil-veru. Li inti titgħallem ma' żmien u titgħallem true knowledge ukoll. U li notajt ukoll li biex għandek din it-teknika fejn tajt biċċa storja tiegħek u tħalli hemmhekk inti u mbagħad illek li jkun u hija rrifletti fuq inti u tistaqsi. Inti tistaqsi u tismu tistaqsi. Mela, Gary jistaqsi. X'parir tagħti lil dawk iż-żgħażagħ li forsi llum meta ħossuhom mifxulin x'ixtiequ jagħmlu bħajthom u ma jafux minn fejn se jibdew biex jiddeċiedu. Mela, il-ħajja hija perkors. Tajjeb, hawn min ikollu x-xorti illi ikollu direzzjoni fil-bidu u
ħanajtek jaqbad it-trakka mill-ewwel, għaw min idum naqra iżjed. Għaw min ma jaqbada qatt. Ġifieri din hija circumstantial ħafna s-sitwazzjoni, però nemmen illi hemm bżonn li wieħed jagħmel l-almu tiegħu, li jifhem lilu nnifsu, li jifhem x'jagħmlu kuntent, li jifhem x'jagħmlu persuna aħjar, li jifhem x'inhi l-best fit-taljeħ. Ġifieri ħafna mid-drabi jiena semmejt fil-bidu ta' kont qed nitkellem fuqi. L-għażla li għamilt ma kienx l-għażla tiegħi, kienet l-għażla ta' missieri. Jien qedlek x'rid nagħmel, jiena rrid immur b'dott fuq bastiment vapur. Ma kienx l-għażla tiegħi, però kienet għażla azzardata. Ma tarax x'inti tajt. Ma tarax mur it-Tele Malta għax hemm ħassib xogħol żgur taħdem għamel kors lesti u kollox. But it wasn't me. So jiena kont qed nagħmel xi ħaġa għal ħadd ieħor. Sens u l-skop kien tajjeb ta' don't get me wrong, għoddir probabbilment u kellu raġun mhux jien. Imma pruvaw għamlu l-għażliet li huma tagħkom ma tiddejqux titkellmu ma' dak li jkun jien hekk ngħid, iddejq tkellem ma' ħbieb li huma sinċiera ma' familja, tuħu l-parir. L-esperjenzi hija importanti, però mbagħad fl-aħħar l-aħħar l-għażla tkun tiegħek. Dak li jagħmlek kuntent. Mhux neċessarjament il-flus jagħmlu kuntent, ġas biex inkunu ċari. U ma narawx il-ħadd ieħor x'qed jippostja fuq il-Facebook għax mhux bil-fors huwa verità. Jiġifieri hemm ħafna illużjonijiet, hemm ħafna affarijiet li naħsbu li huma realtà meta ma jkunux realtà. Nasib il-parti komplikata hija probabbilment mhux neċessarjament illi dejjem xaħat ikollok xi ħadd li qed jipprova jimponilek. Jista' jkun ukoll illum tant hemm għażliet, jiġifieri inti l-ewwel meta bdejt tgħidli l-istorja tiegħek, l-aneddotu tiegħek. Bdejt tgħidli x'kien hemm? Si Malta, Tele Malta, xi ħaġa Malta, xi ħaġa Malta. Biex għażliet kien hemm finitudni. Illum naħseb il-konsegwenza ta' din l-għażla kollha hija il-paraliżi li tant hemm. Bdejt ma jinlim triq ħanieħu. U naħseb illum il-ġurnata dik hija waħda mill-iktar affarijiet li bniedem ibati minnha. U mbagħad tidħol is-social media kif qed tgħid int, li inti tibda tara il-dak qabad il-kripto u issa sar miljonarju qed joqgħod Dubai. U l-ieħor li qabad u għamel app bl-AI u tibda tgħid ma jiena qed ngħix ħajja medjokri. Nista' dejjem hemm xi siġra ħafna kbar illi jista' jkun jien qed nitla' magħha u minflok qed nillimita ruħi. U naħseb dawk il-fantażiji kollha. U mhux neċessarjament huma fantażiji, jiġifieri perswas li naf li Gary Vaynerchuk huwa bniedem ta' vera u jeżisti, u li Stephen Bartlett huwa bniedem ta' vera li jeżisti. U naħseb imma llum li għandna daqshekk aċċess għal ħajjiet potenzjali differenti qiegħda titfana jew qed titfa' lin-nies f'ċertu paraliżi. U ma nafx eżatt x'inhu l-antidotu biex wieħed jasal u jieħu passu jkun konvint minnu. Naħseb faċli ta' fl-opinjoni tiegħi hija faċli, ġifieri jekk inti dak li qed tagħmel xorta qed iħallilek vojt f'ħajtek, f'qalbek, fil-realizzazzjoni tiegħek, hemmhekk huwa l-mument fejn inti trid tikkunsidra xi ħaġa oħra. Jiena ngħid dak li jkun m'għandux jibża jagħmel id-deċiżjonijiet. Ma jimpurtax li tiżbalja, l-iżbalji huma parti importanti ħafna fil-ħajja. Ġifieri min ma jagħmel żbalji huwa dak li ma jagħmel xejn. Ġifieri jien hekk ngħid ma niddejjaqx li ngħid li jien għamilt visibbli u żbalji, però bis-saħħa tal-iżbalji dejjem tallimt. Mela, il-mistoqsija li jmiss kemm fakrek naqra il-mikrofon. Oqgħod komdu kif tixtieq inti, sempliċement il-mikrofon ġust ċaqalqu miegħek fejn tiċċaqla inti. Mela, hemm xi settur li jinteressak u tixtieq tidħol fih wara. Mela, bħalissa l-interess tiegħi huwa fejn vorderina niffollowja ħafna xi jkun qed jiġri madwar id-dinja u bla dubju ta' xejn l-iktar ħaġa li qed tinteressani bħalissa u nemmen li se tkun l-ikbar ħaġa li għandna se jkollna fil-grupp hija fejn tidħol robotika u fejn tidħol intelligenza artifiċjali. Diġà qegħdin nagħmlu ħafna affarijiet, ġifieri diġà qegħdin nagħmlu ħafna żviluppi aħna bħala kumpanija, bħala grupp li bihom qed nagħmlu niffaċilitaw ħafna proċessi, hemm growth
fenomenali u li fija sabiħ u li fija interessanti u hawnhekk fejn ikun hemm il-valur miżjud imbagħad anke aħna lina bħala pajjiż għaliex inti tista' tesporta mingħajr ma tesporta xi ħaġa fiżika u di mhux qed nipproduċu kaxxa u neġgħu nesportaw il-kaxxi, you know what I mean. Imma qed nesportaw u tista' tagħmilha b'mod inklusiv madwar id-dinja kollha llum, jiġifieri llum aħna għandna developers li jaħdmu magħna li mhumiex qegħdin bbażati Malta. Imma naħseb li dik hija xi ħaġa li vera X'tkun qed tesportaw? tkun qed tesporta software u tkun qed tesporta teknoloġija. So fil-verità m'għandek xejn fiżiku li qed tesporta, so m'għandekx il-weight tagħha, tista' taċċessa u tista' taħdem illum jekk ma tallimna xejn fil-COVID kif nistgħu naħdmu b'mod remot. Kienet again everything happens for a reason, ma kienx ħaġa sabiħa, ma tallimna ħafna minnha, inbidilna ħafna minnha u nemmen li għadna qed ninbidlu. Però kif se ninbidlu fis-snin li ġejjin hija exponential. Jiġifieri t-teknoloġija kif se taħdem u kif se timpattana, il-ħajja ta' kuljum, l-affarijiet żgħar ta' kuljum, se tkun xi ħaġa li I am seriously looking forward għalija ħanara kif sen jien personali kapaċi ninterpreta u nkun agile f'ċertu deċiżjoni kif se nreaġixxi għalija. Jiġifieri il-ġejjeni tiegħek ħajkun li tkompli tevolvi fis-settur tal-informatika. La dubju ta' xejn jes. Fost affarijiet oħra, imma dak huwa biex ngħidlek il-number one fuq l-aġenda. Jiġifieri jekk qed nifhem sew m'hemmx settur ġdid imma x'tant is-settur tal-informatika qed jiġġedded illi fih innifsu ħajkun hemm opportunità ta' tiġdid impliċitu. Mela anonimu ejja. Mela uħud mill-kumpaniji ewlenin tiegħek huma mdawrin ban nobli filantropiku dak ambjentali. Kemm taħseb li huwa importanti li bniedem jaħdem għal xi ħaġa li hija ikbar minnu? Hija importanti ħafna. Kif kont qed nispjega l-ewwel, jien nemmen li ħafna min-nies li jaħdmu fil-kumpaniji tiegħi huma allenjati ma' dak li qegħdin nagħmlu. Jiġifieri hemm sens ta' servizz, hemm sens dak il-vojt qed timlieħ. Ella li inti qed tagħmel xi ħaġa li minnha qed tieħu mhux biss il-flus id-dar, imma qed tieħu s-sodisfazzjon. Li inti qed tgħin lil xi ħadd, li inti qed tagħmel xi ħaġa ta' ġid għal xi ħadd, li inti qed issalva l-ambjent, qed tikkontribwixxi għall-ambjent, issa aħna Malta x'nistgħu nikkontribwixxu fiċ-ċokon tagħna. Imma ma jimpurtax. L-iktar ħaġa importanti li inti qed tħossok tajjeb dak li qed tagħmel. Issa xi tihom sens ta' skop lill-impjegati tiegħek taħseb? Jien naħseb importanti li jkun hemm kompromess. Importanti li jkun hemm kompromess bejn ovvjament ma tistax inti mbagħad persuna itħallsu ftit flus u tgħidlu issa mur id-dar u għajdilhom kemm int sodisfatt. Mhux se tagħmel hekk. Però naħseb trid issib bilanċ illi dak li jkun u irid jifhem illi dak li qed jagħmel kif għal dan il-persuna li bat il-messaġġ qed jagħmlu għax hemm nobli warajh. Li fl-aħħar mill-aħħar huwa importanti ħafna. Huwa importanti. L-iskopji li derivaw milli kontribwixxu għal xi ħaġa li hija ta' benefiċċju għas-soċjetà ġenerali qed tgħid. Mhux biss għas-soċjetà ġenerali, jista' jkun kif qed ngħid għall-ambjent ukoll li b'mod indirett qed jimpatta lis-soċjetà. Pereżempju hemm affarijiet oħra li qegħdin naraw fejn tidħol kura tal-anzjani, fejn jien naf hemm ħafna affarijiet li nagħmlu aħna nitilqu minn dik il-puntu de partenza anke aħna bħala mudell l-ewwel ma naraw huwa li jkun sostenibbli għax ma tistax tagħmel xi ħaġa li ovvjament ma tħallikx tkompli tagħmel dak li qed tagħmel u tkompli tinvesti, sowet ikun hemm lok li tagħmilha, imma bla dubju ta' xejn hija komponent importanti ħafna. Jiġifieri da bħal meta bniedem fir-relazzjoni ma jkunx raġel f'relazzjoni mal-mara għax il-mara hija sabiħa biss, imma x'ikun hemm ħafna affarijiet oħra, jkun hemm ħabba sinċiera, jkun hemm jitna fir-relazzjoni, rispett. So mhumiex biss ħaġa waħda. Mela Beppe, tafu dan naħseb inti għandek idea. Naf. Mela kif tar l-wol tal-mexxej fera fejn il-valuri qed jinbidlu pass maġġel? Dik hija xi ħaġa challenging ħafna. Sfortunatament ħafna midrabi il-valur prinċipali li huwa imsewwes fuq is-sewwa u fuq dak li għandu jkun sewwa. Ħafna midrabi hu xejra differenti. U hu xejra differenti għaliex hemm l-element popolari, hemm l-element ta' kif se nidher.
kif x'qed jaħsbu fuqi, kif qed jarawni. Però u fil-verità mexxej f'kumpanija, mexxej f'kumpanija privati jew f'azzjendi governattivi jew anke fil-politika. Ħafna mid-drabi ikun hemm xi ftit jew dan id-derailment għax inti bla ma trid tidher tajjeb. Issa, min ma jarax dik sfortunatament ma jibqax fil-pożizzjoni temmek għax inti tkun popolari. So mhijiex faċli, però nemmen illi hemm mod u mod. So tittuża strateġija kif inti tasal u tagħmel ċertu affarijiet li huma importanti li jsiru, imma jsiru b'mod strateġiku li ma jimpattax lilek kif tidher. Ġifieri hemm mod kif isiru wkoll. Kif inti tista' tasal li tagħmel ċertu deċiżjonijiet li mhumiex daqshekk popolari, però tfija min-nies, jiġifieri kellna sitwazzjoni tankajna fix-xogħol fejn isma' hemm bżonn nagħmlu ċertu miżuri, però nispjegaw għalfejn ħanamluhom daw il-miżuri mhux pjaċir tagħna se nagħmluhom. Issa ikun hemm min ma jifhimiex, imma ħafna mid-drabi jekk inti tispjega sewwa u tagħmel l-argument li jinftiem sew, dak li jkun se jifhem. Mela, dik kienet l-aħħar mistoqsija li għandna lik illejla. Kif kolli nsaqsik x'tixtieq li n-nies ħadu minn din it-taħdida tagħna. Ara, jiena naħseb li il-messaġġ kieku jekk nissottolinja il-messaġġ tiegħi huwa illi biex inti tkun persuna illi tirnexxi, jekk titgħidilha tirnexxi, sewwa fil-ħajja u fil-ħajja in ġenerali, m'hemm xejn speċjali u spettakolari li tittamel. Hemm ħafna affarijiet li tittamilhom b'mod sistematiku u tittamilhom u tibqa' tagħmilhom b'mod repetittiv, tibqa' persistenti, tibqa' tenaċi, imma ma naħsibx li hemm xejn speċjali. So il-messaġġ huwa illi kull persuna li llum sema din il-podcast jista' jkorrelata ħafna affarijiet forom u shapes differenti, imma li kulħadd jista' jirnexxi, m'hemm xejn impossibbli. Vordiri taqtawx qalbkom, ibqgħu pruvaw, m'hemmx żmien li tajt isma' jrid jirnexxili f'6 xhur, jrid jirnexxili f'2 f'5 snin, hawn min jirnexxilu ħafna tard fil-ħajja, daqshekk fiha. Il-konsistenza, t-tenaċità, illi issegwi dak li għandek inti fl-ispiritu tiegħek. Here I go again. Għal-White Snake, diki. L-istorja ta' ħajtek Mark Bajjada. Grazzi ħafna. Grazzi. Mela, tlaqna.